Mela, nilqa il-followers tagħna illum miegħi għandi żewġ rappreżentanti tal-BirdLife, għandi miegħi l-Antonja Mikallef, mhux wiċċ ġdid żgur għall-medja u iktar forsi wiċċ ġdid, forsi għall-medja, jew forsi ġieder tlemmu malija wiċċ ġdid, Nikolas Barbara, li huwa l-kap tal-konservazzjoni tal-BirdLife Malta. Ħanibda minnek, Antonja. Ejd daqxejn x'tagħmel u x'ma tagħmelx fih dan il-BirdLife, naf li inti ġdida wkoll. Ekku jien il-niem il-bidu Ottubru, Public Engagement Executive ta' BirdLife Malta. Nieħu ħsieb il-komunikazzjoni u kif jasal il-messaġġ kemm għand l-udjenzi in ġenerali kif ukoll f'udjenzi wkoll aktar speċifiċi. Nikolas, inti? Jena ili naħdem mal-BirdLife 15 sena, sa ġifieri ili għaddej mhux ħażin, kap tal-konservazzjoni ma x-xogħol tagħna ħafna drabi iktar mill-konservazzjoni nħabtu rasna ma il-problemi li hemm ta' konservazzjoni f'dal pajjiż. Naħdem fuq proġetti oħra wkoll relatati mal-konservazzjoni tal-asafar tal-baħar fejn m'hemmx dawn il-konflitti daqshekk. Nirreaktjaw ukoll fuq xogħol rigward l-iżvilupp insostenibbli li hemm fil-pajjiż. Xi huwa xogħol li mhux ġast kaċċa u insib biss imma jirrigwarda wkoll affarijiet oħra ta' kuljum li ħafna drabi iktar reactive għall-affarijiet li jkunu għaddejjin. Ġifieri meta li fuq il-baħar, x'tagħmel ġifieri fuq il-baħar? Le, għandna proġetti sħaħ li issa ilna huma għaddejjin iktar mill-li kemm ili jiena l-BirdLife fil-verità. Konservazzjoni ta' safar tal-baħar. F'Malta għandna 3 speċi ta' safar li huma fuq l-ogħla livell ta' protezzjoni. Il-kanġu ta' filfla, il-garnija u ċ-ċiefa. Għandna l-irdumijiet ta' Malta li huma protetti ħabba fihom fil-fla għandek il-kanġu li jbejjed hemmhekk pereżempju. Għamilna diversi proġetti ta' konservazzjoni fosthom il-problemi li għandhom bil-firien li jattakkawlhom fejn ibejtu dawn l-safar. Fuq fil-fla? Fuq fil-fla m'hemmx. Fil-fla m'hemmx firien. Le, ma f'postijiet oħra bħal ħrax tal-mellieħa, ta' ċenċ, il-ħalfar, dak l-irdumijiet kollha dawn l-safar l-oħra għandhom diversi problemi. Meta tgħid il-firien, ġifieri taqbduhom, taqtluhom, xiex? Il-firien tittamel tikkontrollhom. Interessanti. Eżatt, hija importanti ħafna. Kif tikkontrollawhom? Tikkontrollhom ħafna drabi illum il-ġurnata l-teknoloġija qed tavvanza, ma oriġinarjament beda bi-programm l-ewwel nett tikkontrolla iż-żibel li ħallu n-nies. Għax huma jgħixu fuq iż-żibel u mbagħad jinżlu għall safar. Imma mbagħad tip ta' velenu apposta illi kollox da covered bil-permessi mill-era, eċetera. Għax diġà qed noqmos jien, fimt? Il-velenu ġifieri li qed tużaw. Ma taħsebx dal-vert tuża jekk ikun hemm pereżempju tajra tal-priża li taqbad dal-ġurdien. Le. Ħadd muti jew nkella Sissat ma kellna każi hekk, ġifieri aħna nkun qed immonitorjawhom dawn l-affarijiet. S'issa ma nafx forsi impressjoni tiegħi ma jiena naf li bdiewa jużaw ħafna anki. Ija, daka fil-LEI u problema kbira x'jiena rajt annimali mietu minħabba li kienu ġurdien. Le, qed insaqsik. il-velen huwa xi ħaġa, speċjalment f'dawn is-siti ta' Natura 2000 huwa xi ħaġa għandek tiġi kontrollata bil-permessi. Issa li qed jiġri għandek ħafna veleni li tista' tixtrihom mingħand il-ħwienet, jintużaw bla doċċ u jistgħu jintużaw bla doċċ bħalma għandek il-każ tal-antibiotics jista' jkollok ukoll każ fejn il-firien jirabbu reżistenza jekk tużaħ b'mod ħażin. Jiġifieri l-użu tiegħu huwa strettament kontrollat. Għandek ukoll il-problema ta' ngħidu light pollution fejn għandek id-dwal dawn huma safar sensittivi bil-lejl fejn ibejtu u għandek ċertu żmien tas-sena li daw bħal fkieren għandhom l-istint illi meta joħorġu mill-bejta tagħhom l-ewwel sors ta' dawl kieku f'dinja naturali fejn m'għandekx il-bniedem huwa l-orizzont, allura għandhom dik il-sens. Noise pollution. Light pollution. Light pollution. Naħseb problema light pollution. Għax kullu kien stajt indawal. Eżatt. U naħseb anke għalla safar problema, le? Problema kbira illi wieħed jista' jsolvi wkoll għax illum il-ġurnata t-teknoloġija anke LED lighting ħafna drabi ħadnih il-lat ħażin. Għandek ċertu kulur ta' dwal li jgħin. Aħjar milli kellna qabel kważi jekk jiġi implementat mod sura. Fattu tużżurqid li jitfuħux mal-lejl. Supposti baxxulu Konna anke kellna proġett żgħir mal-Kunsill hemmhekk fejn provajna nbaxxu dwal fl-erja.
Umbat iktar l-qoddim meta għamilna iktar riċerka fuqhom bdejna nitrekjawhom dawn l-asafar naraw fejn imorru l-ibħra ta' madwar Malta li Malta kellha obbligu wara tħallna fl-Unjoni Ewropea biex tiddikjara żoni protetti fil-baħar u llum il-ġurnata grazzi għal proġetti li kellna b'fondi tal-Ewropa identifikajna fejn huma dawn l-areas importanti. Fil-fatt tant avvanzajna f'dan il-mod għadna kif smajna hemm l-announcement tal-wind farms fuq il-baħar. Ġa kellna l-informazzjoni fidejna illi stajna nipproponu li ma areas għandhom jiġu evitati biex ma jagħmlux impatt fuq dawn asafar. Ġifieri hemm ħafna xogħol mhux jiena biss hemm tim sħiħ ta' nies jaħdmu fuqhom illi huwa matul is-sena minn proġett tal-ieħor għaddejjin grazzi għall-inqas għall-fondi Ewropej nexxilna nibqgħu għaddejjin dan ix-xogħol. Bħala NGO tiddependu biss mill-fondi Mill-fondi fondi Ewropej. Fondi Ewropej u kol parti minnhom ikollhom co-financing anke minn diversi dipartimenti tal-gvern illi jkunu parteċi. Pereżempju bħalissa għandna proġett għaddej ukoll illi jaħdem flimkien mas-sajjieda l-an tiegħu huwa illi naraw kif innaqsu kemm jista' jkun dawk l-asafar li jinqabdu accidentalment fuq ix-xlief bħal konzijiet u hija win-win situation għax jekk naħdmu flimkien ma' sajjieda. Għax jinqabdu Biex innaqsu eżatt inqas ma taqbad asafar iktar ħataqbad ħut. ġifieri. Għadna ninvestigaw il-problema, jiġifieri mhux qed ikollna xi ammonti kbar jitlu imma n-numri li għandna jista' jkunu indikattivi li hemm problemi anke barra minn Malta fl-ibħra ta' Tunizija pereżempju. Fil-fatt issa naħsbu hopefully jkollna proġetti kbar fejn qed naħdmu anke flimkien mat-Tunizija inħarsu iktar mill-viċin, nibdew naraw kemm kbira l-problema, wieħed imbagħad jara l-metodu tas-sajt, wieħed jara fejn jista' jagħmel soluzzjonijiet. Mbagħad flimkien hopefully nkunu nistgħu nibdew naraw ir-riżultat fejn in-numri ta' asafar li jinqabdu jibdew jonqsu. Hemm ħafna xogħol Ġifieri kbir. apparti mix-xogħol ħanejtek li ħafna nies jarawkom jipinġukom bih versus in-nassaba u versus il-kaċċaturi qed tagħmlu xogħol ieħor differenti li rigwardja l-asafar. Għandna affarijiet oħra wkoll għaddejjin ġifieri hemm il-management tar-riservi naturali li huwa wkoll xogħol kontinwu. Illum kelli meeting iktar kmieni illum fejn ġie diskuss is-sitwazzjoni għandna x-xemxija l-riserva tas-Simar. Intom bħala riservi kollha jaqgħu taħt il-BirdLife? Huwa IR tal-gvern li tiġi immaneġjata mill-BirdLife, hemm is-Salina, għandna s-Simar, l-Adira u l-Forest tal-fejn. Eżatt. Pereżempju x-xemxija hemm problema kbira ta' żvilupp, jiġifieri across the road fejn għandna riserva tas-Simar qegħdin niġġieldu żvilupp kontinwu ta' għandek ħafna djar ta' ġis solari, il-policies kienu bidlu żmien ilu, ħadd ma ħaseb fiha. Ullum il-ġurnata tila blok wara li ieħor ġifieri daqiet fir-riserva, tħares warajk u għandek blok kabinja tila fuq. L-asfura ovvjament bid-dawl probablement ngħidu d-dawl. Anka l-istorbju, ġifieri għandek riserva, għandek area li qiegħda designated biex ikollok l-asafar jisibu l-mistri hemmhekk u għandek l-iżvilupp tila eżatt mal-ġemp tagħha. Xi ħaġa interessanti li qed toħroġ anke minn dal-podcast għax kif qed tinduna l-mistoqsijiet kważi qatt nibdejthom ma tkun iktar organika l-ħaġa. L-istorbju jiena noqgħod fil-mwalla pajmin ġifieri da u ħafna ħin ġarli jien niġri hekk jiġifieri. Qed ninnota li qed jiżdied ħafna l-istorbju fil-żona ġifieri fejn għandek ħafna li qiegħdan. Da jaffettwa l-asafar b'mod negattiv. Jaffettwa ġifieri jaffettwa. L-erik sieħ paddej l-istorbju diskos faqsu l-emmulaw għandna diskos fil-disabitat. Le jaffettwa, ġifieri għandek ċertu l-ekosistema minħabba dan nos pollution. Żgur. Ġifieri u għandek qed nitkellem fuq l-asafar, ġifieri għandek żmien tas-sena li huma aktar sensittivi minn oħrajn, meta sfur qed ilesti għall-bejta jew qed ifittex jew jibni l-bejta tiegħu. Jekk għandek ċertu storbju ħaj naffar ħaj jitgerrex eżatt. Kif qegħdin fl-istorbju? It-tema ta' naħseb jiena sinonimu ħadin għax li naqlalhom ma ħasaqsijlek, ġifieri l-murta li xafna nies din isaqsuha. Fejn tgħidulek il-murta li u hekk speċi jbażżawlhom il-klieb minn il-bażż. Imma realtà. Domestiku ma mbagħad l-asfu li mrobbi fin-natura minna. Le, realtà, ġifieri aħna. Influenza din ħażin forsi il-passa, ġifieri il-passa forsi dak li jkun il-passa hija xi ħaġa kontinwa għandek asafar ipassu mal-lejl man-nar jiddependi l-ħinijiet. Ovvjament dak li m'għandniex mortali l-ħin kollu għaddejjin, imma jekk ikollok pereżempju anka eżempju sempliċi, ikollna daw is-siġar il-kbar fil-pjazzestana tal-fikus.
li jkollok diversi għasafar jitlu jordu bihom bil-lejl. Palma Jekk ikollok- kellna fil-Mosta. Jekk ikollok murtali tilajn dihom da ħajitgerxu jisparpaljawmu kullimkien ġifieri. Anka dwar tal-miliet, ħafna drabi ħaqas naħsbuha, naraw tħares pjazza, siġar kbar, bid-dwar tal-miliet magħha tgħid, wieħed laqas biss jaħsibha ħafna drabi ma jekk tkun dik li ngħidula roadside fejn jorqdu l-safar fiha da storbju u qed jiddisturbuhom, ġifieri. Qegħdin tagħmlu biex tindirizzaw dil-problema, għax ftit li xejn smajt, kważi l-ewwel darba li qed nismakka. Li fuq il-kwistjoni tal-rus tal-asafar tal-Mosta kienet il-pik ta' kollox. U wara dik tatlok għal kollaborazzjoni ħanejtek. Wieħed ovvjament irid tkollu informazzjoni fidejh, ġifier dik diġà huwa parti mix-xogħol li wieħed jista' anke jempowerja n-nies huwa tip ta' citizen science li llum il-ġurnata sar jiftihom mod differenti naħseb nitlu fiha l qudiem. Imma li wieħed ikun jaf fejn huma daw il-postijiet fejn għandek siġar maturi li jiġbru fihom ammont ta' safar huwa parti mill-informazzjoni. Ma wieħed iħares lejn il-protezzjoni ta' dawn l-areas u wieħed imbagħad ovvjament ikun jista' jindirizza. Ġifieri fil-każ tal-Mosta kellna każ fejn dawn is-siġar kienu importanti għat-sakak abjad u għal safar tal-bejt u da overnight ġew għaxtuhom. Ġifieri letteralment kellna l-għada li għaxtuhom tmur fil-pjazza fil-għaxija tara la safar sparpaljati jiġru l-ewwel hemm m'għandhomx fejn. U mejta wkoll idilli kien hemm. Mbagħad jekk ikun temp ikraħ u temp ta' kesħaw mal-temp dawn ħajkunu esposti ġifieri dawn imorru ġol siġar għal raġuni għax għandhom il-ken, għandhom isħana u l-uħ mir-rieħ. U ħolqot ħsara b'dan il-mod. Jekk nista' nżid xi ħaġa fuq il-light pollution. L-era għandha guidelines li faslita manka wara korreġini jekk sejra żball l-input min-naħa tal-bird life biex jonqos ħafna light pollution. Però ilhom snin issa bħal baqgħu biss bħala linji gwida. Jekk il-pajjiż l-Unjoni Ewropea fuq light pollution u anke fuq noise pollution. Jekk il-pajjiż għandu dil-problema daqshekk serja, xi ħaġa bħal di m'għandix tibqa' linja gwida. Kellna artiklu ftit ilu minnaħa tal-bird life fejn qed erġajna qed nisqu mal-awtoritajiet biex dawn il-linji gwida isiru liġi. U jekk ħanbidlu id-dwal tat-toroq, dan hemm guidelines pereżempju biex ma jkunx flooded, ikun iktar directional, jew kunu iktar ta' inqas intensità. Ġifintom tgħinu anke u tagħtu suġġerimenti lill-awtoritajiet ħanetek kif għandu pereżempju jagħmlu d-dawl bħalma qed issemmi. Mill-proġetti ħafna mill-proġetti tal-bird life ikun hemm ħafna l-outcome tagħhom ikunu propju biex intejbu l-affarijiet in ġenerali fil-pajjiż biex ngħinu in-natura. Ekku, ġifieri għax barra saqaf għandek annimali oħra indirettament ukoll qed jintlaqtu minn light noise pollution, minn light pollution bħalma qed ngħidu u anke annimali domestiċi. Biex insemmi eżempju fuq il-kwistjoni ta' s-siġar li konet insemmu qabel, pereżempju wara l-kjas kollu nqalab il-Mosta, għall-inqas kellna kollaborazzjoni kostruttiva fejn kien hemm bżonn jinżabru s-siġar ta' Valley Road. Dak li mibbirkara għall-imsida. U flimkien ma' Infrastructure Malta li kienu jieħdu ħsieb u xi konsulenti li kienu involuti, lestejna programm flimkien, rajna li fejn kienu l-areas fejn jinġabru la safar u gwidajnihom li flok ma jinqataw kollha one go la safar tagħmilha fi tliet partijiet differenti. Ħalli inti jekk tagħmel xi tip ta' impatt u l-impatt ma kienx se jkun invażiv ħafna, ġifieri da għal raġunijiet ta' safety kellhom bżonn jinqataw xi free eye illi setgħu jkunu ta' periklu jew jaqgħu jew bir-riħ eċetera. Ġifieri dawn huma siġar enormi ilhom hemm u l-iżbir ukoll jagħti ċertu saħħa lis-siġra. Mbagħad għandek l-element ieħor li dak massakru kien. Fis-sens m'għandek l-element daw il-fikus u jien nifhem għadil ħaġa anke fis-siġar għandi xi idea. Il-fikus problema meta tħawlu. Dawn il-fikus ma kellhomx ikunu f'ċertu toroq. Għax illum qed jagħmlu ħsara ta' infrastrutturali f'daw it-toroq għax l-ruq jiġu. Aw siġar aħjar li wieħed jista' juża. Jista' juża fit-toroq ma dawn issa qegħdin hemm. Ġifieri dawn hekk għandhom ma nafx 60 sena biex minnhom. U ħataqtagħhom inti dan kull siġra hija ekosistema. Bidu niftakru, ġifieri għandek mhux m'għandekx l-safar biss, għandek diversi annimali jgħixu hemm. Ġifieri irid jinħoloq ċertu bilanċ ma mbagħad tittara kemm qed jagħmlu ħsara dawn fl-infrastruttura, ġifieri drainage in-nies tal-madwar li jqogħdu hemmhekk, ġifieri naħseb, ma nafx forsi għanneċuċat, ma l-overpopulation per eżempju taffetwa ġifieri għax anyway l-overpopulation
Jekk tmur fl-ura Malta 60 sena, ma kienx hawn dal-problemi li hawn illum. Tifhimni? Anka sempliċiment jekk qed naħduha minn numru ta' ammont ta' nies, jekk da kulħadd il-ħadd war nofsinhar ġurnata sabiħa mar fil-kampanja, ara kemm għandek ammont ta' nies, karozzi, traffiku, nies jagħmlu piknik, ħalli impattu. Ġifieri llum il-ġurnata il-verità hija sakemm ma tmurx fuq xi post bħal fil-fa jew forsi kemmuna fil-parti mwarba ta' kemmuna laqas. Kważi, kemm Dejjem ħatara xi ħadd, dejjem ħatara l xi ħadd, ġifieri xi persuna, xi karozza, xi binja llum il-ġurnata sfortunatament ftit għadek tara postijiet fejn tista' ssara ħajnek mingħajr ma tara xi binja jew xi krejn. Kważi qed tiġġieldu intom ma' doffi ma' kollox. Għax l-overpopulation. Dikki, ġifieri meta. Sound pollution, noise pollution. Imma bir-rispett kollu għaliex unfortunately llum il-ġurnata nista' naqbad ngħidha. L-ambjent qatt ma kien priorità tas-sew. Dejjem użajnieh bħala buzzword. Għadna sallum il-ġurnata bir-rispett kollu. Minn kieku vera aħna nagħmlu l-ambjent bħala priorità, kieku le ċertu deċiżjonijiet ma jittieħdux. U kull ma jsir isir dejjem bil-ħsieb biex naraw l-ewwel mhux il-but jew kemm ħanġibu voti jew l-ewwel naraw l-impatt li jista' jkollu fuq kwalinkwe ħaġa. Pereżempju semmejtu l-fikus, jekk il-memorja tini sewwa, il-fikus jekk inneħħuhom kollha, nkunu qed nagħmlu ħsara lin-naħla. Għax hemm perjodu fis-sena fejn in-naħal is-siġar tal-fikus biss apparently. L-eukaliptus naħseb. Għandek raġun, l-eukaliptus. Għandek raġun, għall-eukaliptus. Imma għax kien hemm. Qed nidħol naqa'. Ftakart fija għax kien hemm dak partikolari fejn rridu jnaħħu xi ruxma ta' siġar tal-eukaliptus għax jieħdu ħafna ilma. Għax l-eukaliptus tagħmel ħsara l-art ukoll ħamrija. Għax tikol l-art. U fortunatament ma kienux neħewa. Ma tajbin għal-ħanħalid għalikum. Naqa problema, dawn ħafna minnhom jizaraw mill-kaċċaturi, għal-gamjem, ġiviri. Imma veru, l-eukaliptus periodu ta' sena minn għalija f'Settembru, Ottubru, di tagħmel il-fjuri. Tagħmel il-fjuri fi żmien fejn ma jkunx hemm fjuri oħra. Ma jkun kollox ikun nixer. U kieku. Kont irrabbi n-naħal u tiskanta biex jibdew iġibu l-eukaliptus, ir-riħa tal differenti. Kien bidel. U tgħaddem jisom ma nix nagħmel reklam, imma son fabbrika tgħaddem fabbrika partikolari. Jefu xom dik tal-gallettini, propja. Nejt rabdew il-gallettini, il-xran tal-gallettini, in-naħal. Lemma, dikki, diġdu noqdu attenti, għax kull ħaġa li namlu b'xi mod ieħor ħadħal l-impatt fuq xi ħaġa mill-ambjent, xi ħaġa min-natura, xi ħaġa mill-ekosistema. Anyway, naħseb intom l-għannu tagħmlu, naħseb qed tmur across the board fuq fejn tlu l-animali, ġifieri all right, intom tindirizzaw forsi iktar l-safar, imma l-ekosistema naħseb kollha. Inutli tipprova tipproteġi l-safar biss m'intix qed tipproteġi l-ambjent, ġifieri anke again jekk nerġgħu mmur fuq ir-riservi mhumiex ġas l-safar, jekk m'għandekx l-abitat għalihom illi qed isibu stiġar fejn jistrieħu fihom, jekk ma jistibux l-ikel li jsibu jinaqqu mill-ilma jew mit-tajn. Għal xejn qed tipprova tipproteġi l-safar, ġifieri pjuttost anke llum il-ġurnata kważi x-xjenza qiegħda twassalna wkoll kif tara kif iġġib la safar fl-ambjent urban. U tista' tagħmel da b'diversi modi, inkluż tip ta' siġar li tuża, tip ta' arkitettura li tuża. Fakkarni f'Singapur. Singapur qed tipprova tagħmel xi rasima li tagħmel daw il-bini jaħda ngħidlu bil-Malti. Ġifieri anke l-idea li inti għandek żvilupp kompletament għandu jeskludi n-natura, llum il-ġurnata tinbidel ħafna rasib. Anka il-bniedem stess qed ifittex in-natura, anke s-saħħa mentali. Ġifieri llum hija xi ħaġa importanti li kulħadd għandu bżonn dik il-konnessjoni man-natura. Xi ħaġa fuq din, ġifieri, jien ovvjament illum ħafna nies qegħdin jixtru biċċiet żgħar, tajjeb, u jagħmluha recreational. U din jiena toqtonni. Għax jiena li tlaqbad art u tagħmilha recreational toqtonni l-ħaġa għax inti hemmhekk qed tkisser kważi l-ekosistema tal-post. Tajjeb bras l-istorbi kif qed ngħidu tmur taqgħod tagħmel barbecue u dawn biss u innaf ġifieri dil-problema forse tarawha ma nafx qed tindulaw bejn intom ma' min camping law u min jagħmel l-alqa. Inti għal raġunijiet jilagħbu u hekk, m'inti mhux ukoll qed tkisser imma speċi anke. Ifhimni jekk qabel f'dik l-alqa kien hemm
għal abbandonata Abbandonata fis-sens. biex natura, Eżatt, m'hemmx eżatt. abbandonata. Illi rkuprat ċertu veġetazzjoni li għandha żmien u mbagħad wieħed ġie wittija biex bena kamra biex għamel barbecue whatever, ovvjament hija tagħmel impatt kbiru. L-attakki minn kullum kien. Ma huwa sintomu wkoll ta' popolazzjoni li qiegħda tikber u ta' popolazzjoni li n-nies qed ifittxu għan-natura. Ġifieri id-dulma b'xi mod jew ieħor naħseb il-Maltin u l-Awċin ovvjament għandhom dan l-aċ. Forsi llum il-ħajja maġla tal-lum kif inhi, wieħed spiċċa ħares lej screen ġurnata sħiħa jew lej television u dik il-konnessjoni tan-net anke d-djar tal-lum u kif saru. Fejn qabel dar kellek ġnien u forsi jiena kont laki meta kont żgħir kelli ġnien u trabbejt fih, imma illum il-ġurnata kulħadd bl-appartamenti qas għandek spazju fejn tiżra pjanta jew tħares lej għasfur jinżillek fuq x'imkien. Hemm nuqqas kbiru. Din il-ħaġa ħafna nies, issa mhux ħadd ngħid x'huma ignoranti, imma hemm ċertu ignoranza kif jieħdu ħsieb, pereżempju naf la safar. Jew inkella qtates, ma nafux illi inti għandek qattus u tħallejtu jiġri barra, da ħajqtollok, pereżempju la safar. U din naħseb problem, ma naħsebu intom, għax dana intom ovvjament peress li intom bird life u naħseb anke dawn l-annimali domestiċi li qed jintelqu fis-salba sfortunatament. Tates hija ixxu l-akki li Malta ħafna nies iħobbu l-tates u jieħdu ħsiebhom u ħafna nies iddedikati għaliha. Spiss forsi ma jifhmux l-impatt li għandek qattus, ġifieri qattus by all means rabbih żommu ara li jkun f'saħħtu kollox. Imma meta inti tħallih jiġri barra, speċjalment jekk int għandek dar viċin erja li hija forsi sit ta' natura għalfejn jew erja protetta, dak il-qattus l-istinti huwa li jaqbad kull annimal li ċala. Ġifieri anke jekk titmaħħom billi qed titmaħħom xort għandhom dak l-istint li joqtlu. U l-impatt tagħhom huwa ġifieri. Anke blob dawn ġifieri mhux biss għall-ikel, anke blob dajraw gremxu li jaqbduha. Jew xaħmet l-art, anke l-kelb tiegħi. Kienu ħafna filmat fuq social media. Ma sax jara xaħmet, kont insaq is-siġar joħroġu xaħmedek għax nagħmilhom il-ħaxix u tiskant l-kem jitlu taħtu u kollu ħafna xaħmet l-għata fil-mudan jisu gremxula, jitlu xaħmet għana. Nafx il-lisem. Xaħmet l-għart bil-Malti. U tiskanta jitlu taħt il-ħaxix u jbejtu. U mimlija l-għana, nitfaveleni u xejn. Imma il-kelb xin jara ħira ġub, imur jifirva jaqbdu. Anka. Għattus, ovvjament. Anka wieħed imur sempliċement jimxi bil-kelb fil-kampanja, jekk ikollok din l-attitudni inti alright, mort timxi bil-kelb ħalejtu blaċinga u da qiegħed jiġri l-ewwel hemm, speċjalment fi żmien tal-bejta tal-asafar, igerrex għasfur li qed ibejjed, toħloq impatt ukoll, ġifieri kull ħaġa li nagħmlu prattikament da. Tajjeb li kunna daqsxejn iktar forsi għarfien anke fuq daw is-suġġetti li qed nittrattaw, ġifieri illi jisma' l-qattus ħajamel jekk tilqu tħallih jiġri barra. La ħajamel impatt l-ekosistema wkoll. Da mhix inbilli tkun animal lover u taqax tħobb biss il-qattus, jekk inti animal lover tħobb. Ma anke għandek tiġi jekk inti animal lover u tħobb il-qattus. Il-qattus mhux postu hemm barra jiġri. Mhux hekk. Jiġri jekk titieħu sew idealment ikun f'ambjent ma' bniedem fejn qed jitimgħu jħossibu b'dal affarijiet. La trabbi xejn. Anke jkun hemm riskju dawn li jistgħu laqtu sandfly. Mux anka l-tata san taffen. Batħaddaħlu d-dar, jew tħallih jiġri barra, jkollem briet, batħaddaħlu d-dar jiġi. Ja għanda għattu sajem toħroġ barra jiġifieri. Mux ekku jiġifieri. Jenna naħseb li l-maġġoranza ta' dawk li jħobbu l-annimali jafhom dal-affarijiet. Ekku. Ħanibda għad-domandi għax tkun konversazzjoni interessanti ġifieri. U anke n-nies jaħsbukom intom biss kontra l-nassaba u kontra l-kaċċaturi. Dak li tal-li jagħmlu news. Allura. Ma jisa l-istorja mhix hemm biss, fim? Dik fil-verità qas għandha tkun hemm. Il-bird life tant tagħmel ħafna affarijiet u taħdem fuq dawk differenti li fil-verità. Osma differenti. Li fil-verità Waqqa semmejna l-edukazzjoni, għax mbagħad program ta' edukazzjoni sħiħ mal-iskejjel, il-bird life il tmexxi għal diversi snin, fej qiegħda teduka u tipprova tintegra għadni kif semmejt il-kwistjoni tal-ambjent. Waħda mill-affarijiet li qegħdin naħdmu fuqha huwa li nħarsu x'inhu dak l-ispazji ħodor ġol iskejjel. Blooming schools. Ħafna drabi dik tara l-design tal-iskejjel illum il-ġurnata
saru kollha konkrit, kollha air conditioning units fuq barra u tifel jekk irid jistrieħ jew ikollhom anke klassi forsi fuq il-miftuħ, m'għandhomx spazji fl-iskejjel u dik qiegħda toħloq disconnection kbira man-natura minn età żgħira. Jiġifieri wieħed tifel li dan għamel 12 sena f'iskejjel laqas biss kellhom biċċa ġnien. Kif ħatalmu inti japprezza hemm barra x'inhu l-valur ta' siġra fil-pjazza għalla safar? Mhux se jifhimha, jiġifieri M'għandux connection ħajtek. dik hija problema kbira li qed naraw. U hemm xogħol biex hopefully dawn id-designs ikunu alterati anke skejjel li se jinbdew jiġu pjanati l qudiem jinkludu dan l-aspett importanti ħafna. Bħala nies intom, x'kemm qegħdin min taħdmu mal-BirdLife jew nkella volontiera? Impjegati xi 25 ruħ qegħdin bħalissa. Ovvjament jiddependi xi proġetti jkollna għaddejjin. Volontiera Jitelaw. Hemm volontiera li jkunu magħna jagħmlu internship ta' sena. Ngħidulhom volontiera fil-verità huma interns ukoll b'fondi Ewropej, jiġifieri jagħmlu esperjenza ta' sena magħna. U mbagħad ikomplu fil-karrieri tagħhom ġifieri kull dipartiment minn ta' Antonja fil-komunikazzjoni, miegħi fil-konservazzjoni, fir-riservi. Jagħmlu sena esperjenza, ġieli jibqgħu jaħdmu magħna, ġifieri għandna staff li jagħmel din l-esperjenza mbagħad kien hemm l-okkażjoni jibqgħu jaħdmu magħna. U mbagħad għandek nies li jivvolontarju b'modi differenti, ġifieri jekk insemmi pereżempju l-events li torganizza l-BirdLife huwa kompletament għandek tim ta' volontiera, nies dedikati li l-om volontiera mal-organizzazzjoni għal żmien twil, fejn dawn jorganizzaw events għal pubbliku, mixjiet, ġieli anke sqalija, jitilgħu. Naħseb għal-fondi jew kellha biex tiġbru fondi jew. Ma tantx tiġbor fondi minn dan, imma iktar għall-esperjenza. Ġifieri hemm ċertu momentum ta' nies illi jfittxu dawn il-mixjiet fil-kampanja, ikollhom ċertu spjegazzjonijiet. U jiltaqgħu ma' nies li għandhom fehma simili għal tagħhom. Jieħdu kosi diskutu bejniethom ċertu kwistjonijiet. Nitkellmu fuq la safar, ħanmur iktar fuq l-insib, insomma, fuq l-kaċċa. Jekk wieħed isib asfur, tajjeb, ġifieri kull asfur iċemplilkom, ġifieri jgħimin jekk nsib asfur tal-bejt li waqa' minn ġol bejta. Tajjeb, u jekk jiena nsib kuċċarda. Tajjeb, it-tnelli ma titrattawhom l-istess jew l-asfur tal-bejt mod u l-kuċċarda mod ieħor. Le, ma nittrattawhomx istess. Ir-raġuni hija li jekk jien ħanċievi telefonat fuq asfur tal-bejt ferħ, l-ewwel ħanipprova nigwidak biex nara kif dak il-ferħ mhux ħadd tneħħih minn fuq il-post għal xiex għax dak il-probabilità jekk huwa ħorof mill-bejta, il-ġenituri tiegħu għandhom jieħdu ħsiebu, ġifieri li tieħdu d-dar jew tieħdu l-bot mill-post huwa l-ar ħaġa tikkondannaha għall-mewt dak l-asfur. Ġifieri ovvjament ma ġemx żoqqu sakemm jikberu jtajja. Jekk inkella tispiċċa beluf ta' safar. Le manka tigwida good practice hija meta int għandek ferħ ta' asfur l-ewwel li għandek tara huwa isma' dal-asfur fil-verità qiegħed hawnhekk sibtu għax imweġġa jew għax huwa parti mill-ċiklu naturali tiegħu li waqa' mill-bejta mela allura f'dak il-każ. U mbagħad ovvjament ikollok tara telefonat tkun jekk ġempilek persuna illi dan l-asfur qiegħed f'nofs it-triq, ovvjament ħajtar minn karozza mela inti tigwida l-persuna isma' għaremx siġra jew arbuxell fil-viċin jew xi ġnien, itfgħu hemmhekk għax blajta tiegħu xorta se jsib il-ġenituri tiegħu u tigwidaħ dak il-mod. Ma dan għandu periklu kif qed ngħidu karozzi li jsib passiġġaw ma tistax tisibor kollox. Ġifieri ovvjament inti tipprova timmitika dak il-problemi li għandu dak l-asfur u tigwida l-persuna. Ġifieri ġieli jkollna pereżempju bħal da żmien Peter Ross ħabatlek ma' ħġieġa. Ovvjament nirċievu dik it-telefonata ma jfissirx ħammorru mill-ewwel nġibruh. Jista' jkun jekk ma jkunx gravi l-asfur għamiltu ġo kaxxa għal satejn, ġi f'postu u reġa' fetaw. Dak li jkun ngħidulhom isma' jekk ma tarx ċemplilna u niġu għalih u neħdu ħsieb. Jekk ma jittirx, jekk ma jittirx, x'tagħmlu? Naħduh għand il-veterinarju mbagħad naraw minn hemm ġifieri skont id-dijanjosi tal-dan. Jista' jkun li tkun concussion pereżempju jekk ħabat ma' ħġieġa, jekk ma jkunx hekk jista' jkun hemm problemi oħra, ġifieri ġieli jkunu avvelenati pereżempju minn insetti u affarijiet hekk. Kif ikollok kuċċarda feruta mbagħad ovvjament huwa livell ta' asfuri li mhux neċessarjament il-persuna għandha ħila
taf kif taqbad dak l-asfur, għax huwa asfur li pjuttost intimidanti. Mhux daqshekk, imma ġifieri tar tal-priża għandu ħila jiddefendi ruħu għax għandu dwiefer u għandu l-ħal. Naf xi ħaġa x'għandi ħeles ħodd. Ġifieri naf xi ħaġa. Però naħseb kull asfur ovvjament jixraqlu illi jgħix, imma li forsi smajt jienu forsi anki mill-informazzjoni li għandi illi jekk asfur ma jkunx jista' jtir jew ma jgħinxilux itir ġifieri ħajpassi jmur lura fl-ambjent tiegħu tispiċċaw ħafna drabi jinqatel. Jitraqqat imma jinqatel, jiena xkrejtu dil-point iktar minn. Differenza, fil-bej jitraqqat u jinqatel, imma wija. Ifimni, mela, il-proċedura ħna li nagħmlu hija ġifieri din hija proċedura ġi żviluppata matul is-snin, illum il-ġurnata kemm il-pulizija, kemm il-Wildlife Segregation Unit, l-entità tal-gvern li tikkonċerna il-konservazzjoni tal-asafar, hemm proċedura fis-seħħ. Ġiri, jekk asfur jinġabar minn għandna, jekk asfur jinġabar mill-pulizija, jew minn xi entità governattiva oħra, hemm il-proċess li dan irid imur għand veterinarju. Issa l-veterinarju huwa l-bniedem professjonali illi se jara x'inhi l-problema tal-asfur, inkluż jekk għandux bżonn X-ray, inkluż jekk għandux bżonn first aid ta' dak il-ħin ta' kura ta' malajr, u l-veterinarju jieħu dik id-deċiżjoni fl-interess tal-welfare ta' dak l-asfur, ġifieri avolli ħafna nies qogħdu jgħidu x'il-birdlife qatlet ħadd l-asfur qatluh, qedtilhom ma joqtlux, qedtilhom kien jkollna ħafna nies li jgħidulhom isma' iċemplulek ara ma toqtlux dal-asfur. Ara dik mhix deċiżjoni tagħna, id-deċiżjoni hija ta' professjonali, ta' professjonist il-veterinarju. Issa, jekk il-veterinarju jara li dak l-asfur għandu ċans li jiġi riabilitat, illum il-ġurnata ġifieri da ħajtir. Li ħajtir. Li ħajkun jista' jerġa' jtir. Għax meta ngħidu jiena naf min għandu għasafar jkun spallat pereżempju, imma da jeqpa' rabbieħ u jeqpa' ħaj. Jekk ikun tajra protetta dak hija legali pereżempju, ma f'każ ta' falkoneri, li kollhom tajr. Fimni falkonerija falkonerija inti m'għandek m'intix qed tiddirja. M'intix qed tiddirja b'asfur salvaġġ, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri u asfur li ġim robbi fil-maluq in kuntatt mal-bniedem. Ġifieri li tgħid li isma' dan għandu futur għax ma jistax itir, nasal naqbel miegħek, ġifieri u asfur li trabba fil-maluq u forsi jekk inti huwa l-pett tiegħek. Ovvjament ma tkunx trid li tradu, forsi anke tnistel minnu l-qudiem. Meta titkellem fuq asfur salvaġġ, il-veterinarju jħares liha b'mod differenti. Ġifieri jekk dan huwa asfur illi tilef ġewnaħ. Jew tant għandu l-ġewnaħ miksur illi da bl-ebda mod ma se jerġa' jġib il-mobilità li kellu. Il-veterinarju jieħu dik il-konsiderazzjoni, ġifieri x'se jsir minnu dal-asfur, se jagħmel ħajtu ġogaġġa? Issa, ovvjament m'aħniex qed nitkellmu fuq speċi rari jew friskju ta' estinzjoni. Rari alla volja ma jtirx. Qatt ma kellna xi każijiet ta' barra daw. Ifimni, meta għajkla ġili kellna ġi xajkli ilu ħafna snin ilu fejn kienu dbatu barra minn Malta. Kien hemm anke arpa darba minnhom indbatet kienet ġejja b'ċurket jidhirli mill-Ġermanja u ndbatet lura hemmhekk. Ġifieri dak il-każijiet mbagħad wieħed jara case by case, imma normalment il-veterinarju jiddeċiedi għabbażi tal-welfare tal-asfur. F'daw il-każi ta' fejn ikolkom daw l-asafar tal-priża ħanejtek li forsi naf ma jtilux iktar tkun spallati u da. Mela forsi ideja, forsi intom bħala BirdLife titlu fi sħab mal-falkonieri, ħafna falkonieri, palissa tiġini xi ħaġa rasi, Lawrence Formosa per eżempju, li huwa falkonier dak nżaru l-kappell. Tajjeb, nafu siħab tiegħi, semulu minna. Tipo bħal dawn in-nies jistgħu jagħtu ħafna għajnuna fil-BirdLife għanajtek, tipo jekk għandek asfur forsi spallat, jew għandek forsi kopja għanajtek, forsi dirnexxilek. Da ma jistawx forsi nżammu fis-santwarju tagħkom u blajnuna ta' daw in-nies forsi anke jkunu mħallsin wara kollox dan għandek tiġri l-emmulaw, hemm ikunu qegħdin jaħdmu magħkom anyway. Imbagħad tirrabilitaw, forsi ma tirrabilitawx ta' ħajtir, imma forsi tieħdu il-friħ, dan kunu jafu kif, għandu esperjenza vasta. U forsi mbagħad il-friħ tagħhom
jinnexxilkom b'xi mod jew ieħor tirrabbiltawhom fin-natura u ttajruhom. Allora tkun tleft ma Dik hija s-sistema tal-hacking, pereżempju. Ħanejlek, again, il-deċiżjoni tkun tal-veterinarju normalment, mhux deċiżjoni ta' mhux normalment, dik hija dejjem. Titlu biftejn, jien naf, għax tilha kollox hemm kull problema naħseb hemm soluzzjoni, forsi għal. Fim il-soluzzjoni għal din hija li l-asfur ma jiġix ferut fl-ewwel istanti, ġifieri ħafna mix-xogħol jiffokat għan hemmhekk fil-fatt. F'dan il-każ, ġifieri għandek again, il-veterinarju normalment jieħu deċiżjoni, ġifieri naħseb wieħed għandu jistaqsi mbagħad x'inhi l-kwalità tal-ħajja ta' dak l-asfur li ma jistax itir. Jiena sfortunatament rajt ġew f'idejja każijiet ta' safar tal-priża illi jkun miġbur ikun instab minn xi ħadd ferut, forsi buona fide jipprova jdewwih, sfortunatament ma jsibx la l-opinjoni tagħna jew forsi ċemplina jew laqas ta' veterinarju u jispiċċa stronga dak jgħidulu stronga normalment bil-ġewna ma jistax itir u jasal għandna jew wara xi konfiska jew inkella jkun qata' qalbu l-asfur tant jibda jiddeterjora r-rix tiegħu il-talents tiegħu għax ma jkunx qed miżmum. Anka sa forsi falkunier forsi l-iktar wieħed li jaf tal-affarijiet. Imma ħafna minn nies ma jkunux għandhom ħila li ġifieri jrabbu b'dan il-mod. Fimni, ma nafx hekk għax saret għaw Malta xi ħaġa hekk. Forsi minn hawnhekk toħroġ. Ifhimni li ngħidlek il-verità, ġifieri semmejt il-Lawrence, jiġifieri aħna ħadna pariri minn Falconier, għax Falconier għandu ċertu relazzjoni mat-tar tal-priża u jiena personalment ħadd pariri fuq kif tirriabilita ċertu għasafar. Għallum il-ġurnata għandna wkoll ċertu networks ma' barra minn Malta fejn wieħed jitgħallem anke l-ispeċi x'għandha bżonn. Ġifieri hemm rwol għal Falconier, issa jekk wieħed jippruvax iżomm fil-magħluq. Għandek il-kwistjoni wkoll legali. Illi dan huwa ta' protett. Dejjem, ma naħseb b'xi mod jew ieħor hawnhekk insibu. U sfortunatament naf li fil-passat kien hemm każijiet fejn anke Falconier żammew illegalment ta' safar b'dan il-mod. Ġifieri hemmhekk huwa naqra fine line li wieħed joqgħod naqra attent minnha. Manka fejn tidħol krudelta, inti għandek asfur selvaġġ, imdorri jtir, imdorri fittex li kellu. U dan baġra l-inċident, sejħu l-inċident, nkunu nice. Inċident ċejn, ħafna minnhom ma jkunx inċident. Ngħidu dak li juhu. Seppot ngħidu intom mhux ngħidu jista'. Ma jisparaw l-hum, sfortunatament mhux kulħadd tal-ħal. U ma jkunx jista', u ma jkunx jista' jiġi. Ikkondanaw il-kulħadd bl-ebda mod. U ma jkunx jista' jiġi kif jekk mhux kif kien, ma jkunx jista' jkompli passi da ma jkunx jista' jkompli jaqbad. Hija krudeltà li inti mbadda l-asfur f'daqqa waħda, kun ilu diversi żmien jgħix b'tali mod. Da jipprova jpassi, jiena mill informazzjoni li għandha ħajja jipprova jpassi. U mbagħad ma jkunx jista'. Mhux bħal Falcon li hija krudili. Dak li forsi inti tgħid isma' jiena qed nipprova nagħtih ċans ieħor fil-verità wieħed għandu jistaqsi wkoll jekk hijax krudiltà u l-biċċa xogħol. Iżommu f'guva. Għandek ħafna nies li argumentaw lek hija billi ma jistax itir għax għandu ġewna ħwieħed. Jiena naktub bifier inħossa ġafija hekk kif qed tgħid. Ħafna opinjonijiet naħseb fuq għal il-biċċa xogħol u ġifieri hija kwalità tal-ħajja wkoll. Hija ħlejqa biex ittir. Naqbel miegħek. Bħal aħna ħlejqiet biex nimxu niġġru. Xek, imma nikser saqajja ma kursa nimxu noqgħod fuq wheelchair xorta ngħix. Imma xi kwalità ta' ħajja għandek, issa ma rridx nistema'. Fimni mhux bil-fors, jaf ikolli. Jaf ikolli tagħmel li jimxi. Jien ma naraħx hekk. Għax forsi dawn ħajibridjawlek f'dak is-sens jaf jibridjawlek u jkollok frieħ li mbagħad. Imma again dik hija xi ħaġa selfish għalfejn għandek iżżomm xi ħaġa annimali biex tammarhom biex ikollok il-freħ minnu. Ikollok palma qed ngħidu pereżempju annimali rari. Tkun xi ħaġa rari u kif qedlek jiġifieri kien hemm istanti fejn ġew mibgħuta barra minn Malta fejn hemm nies professjonali jagħmlu breeding programs. Ma jkunu tajr li jkun rari jew friskju ta' estinzjoni pereżempju, ovvjament. Ġifieri qed tiġi konsidrata ħanejtek in a way. Naħseb ġiet ikkonsidrata fil-passat. U ma jkunx taqsek rari isna għandna double standards ngħidu hekk. Ifimni, id-double standards ħalqhom il-bniedem naħseb ukoll, ġifieri jekk asfur ġirari għal xi raġuni, ġifieri ovvjament imbagħad wieħed għandu kważi jasal jissagrifika l-welfare ta' dak l-asfur biex ma jiġix estint. Ġifieri dik hija l-kwistjoni kollha, ġifieri x'se tpoġġi fuq il-bilanċ.
Tilla ħafna l-Falkun Malta msemmija ħafna l-Falkun. Il-Peregrine Falcon. Kien dak kien lokali bejt u Għataw f'xiftit, bejtu, reġgħu ġew, insomma, bejtu. li bħal dak ġifieri aħna nistgħu konna Malta kienet mimlija bihom dawn bażikament. U ma kienu jżommu l-bilanċ anke tal-firien. Il-Peregrine Falcon iktar safar oħra, l-iktar li jikkaċċja. Mektar, kaċċa, ġifieri sarraħ moħħok. Inta fint iktar. Kolla jikkaċċja. Ma ovvjament talmu. Mela, ħalli ngħaddu għal-domandi li jmiss. Mela, meta jiġu riċerkaturi Malta? Tajjeb, ikunu jistgħu jonsbu jew iridu jitolbukom xi permessi. Qed inħawdu hawnhekk riċerka riċerkaturi jew għax illum saret ħadd naqra. Jiena se kalli ma' riċerkaturi kont referi. Ma nafx riċerkaturi barranin. Bird ringers. Mill-insert naf intom biss tista' tirringjaw il-bird life biss. Eżatt, mela, inti għandek fl-Ewropa u madwar id-dinja il-mod kif la safar jiġu studjati huwa permezz tal-bird ringing. Issa l-bird ringing x'inhu? L-bird ringing huwa għandek persuna li għandu liċenzjat mill-istat illi għandu ċertu training li jkun vvetjat minn nies oħra illi diġà għandhom dik l-esperjenza u diġà talmu, illi għandu l-ħila jaqbad tal-asfur mingħajr ma jagħmlu ħsara, jagħmlu ċurket fuq saqajh, jieħu ċertu measurements, biometric measurements ngħidulhom, il-ġifieri li wieħed jista' jieħu l-qisin tal-ġewnaħ, kemm jiżen, jiċċekkja wkoll il-plumage tiegħu, jasal ukoll mhux possibbli għall-ispeċi kollha, jasal ukoll li jaraf l-età, is-sess tal-asfur u jagħmilha f'ambitu ta' riċerka. Issa, li jkollok persuna waħda ma għandha valur ta' xejn. Ġifier dan huwa netwerk ta' nies illi kollha jagħmlu bl-istess metodu u dak in-numru meta jitpoġġa fuq is-sieq tal-asfur huwa awtomatikament data li forma parti minn netwerk internazzjonali. Għal xiex għax jekk jiena irringjajt Pitur Rossa u Malta u da tfaċċa r-Russja, normalment bil-kontra, hawnhekk nirċievu anke Pitur Ross jiġi mill-bot mir-Russja. Għandek dik id-data li qiegħda ssejvjata f'database internazzjonali u wieħed ikun jista' jaċċediha u jkompli jibni informazzjoni fuq dak l-ispeċi. Dik l-informazzjoni tgħin biex anke jiġu pubblikati ċertu history fuq l-safar, ċertu atlases ngħidulhom. Issa, meta jiġi riċerkatur minn barra, jekk dan juri l-interess tiegħu li jrid jagħmel riċerka fuq l-safar, jikkuntattja ir-ringing scheme ta' dak il-post, f'dan il-każ il-BirdLife Malta qiegħda tmexxi l-unika ringing scheme li hawn Malta, jiġu verifikati li dak il-persuna hija fil-verità liċenzjata mill-pajjiż minn fejn ġejja, u ħafna drabi tiġi mistiedna mbagħad illi tiġġojnja tkun ma' ringer illi jkun sejr f'tali post f'tali ħin fil-ġurnata u jkun jista' jirringja ma' dik il-persuna. U wkoll ikollu l-fakultà jekk wieħed ikun ovvjament juri li għandu l-professjonalità l-kredenzjali kollha jagħmel riċerka wkoll b'mod waħdu. Normalment mhux necessarjament jekk jiġi pereżempju persuna jgħid isma' jiena interessat nistudja l-Pitur Rossi u Malta. Mela wieħed ħajjagħmel ċertu mistoqsijiet. Inti x'interessat eżatt tistudja fuq il-Pitur Ross? Għax jiena jekk da ħajjiġib mistoqsija isma' jien nixtieq nistudja l-Pitur Ross biex nara jekk sidru u x'aħmar. X'valur fiha. Kulħadd jafa. Ġifieri mbagħad wieħed għandu jkun ukoll jivvettja ċertu mistoqsijiet. First of all, jekk hi xi ħaġa innovattiva qed jipprova isolvi. Jekk hi xi ħaġa li qiegħda tgħin il-konservazzjoni u l-għarfien fuq l-ispeċi. Jew jekk hi xi ħaġa letteralment għall kurzità biex ġab skuża ħalli jaqbad Pitur Ross. Din hija s-sistema internazzjonali fl-Ewropa l-inqas illi wieħed jadotta. Ġifieri BirdLife Malta hija parti min jiġi jottuħ permess u kellha oħrajn li ma ttuħx għax ma jaqax taħt. Ifhimni rari kellna okkażjonijiet bħalma għala dal-aħħar li jkollok persuna illi kważi jippretendi illi jitlob iċ-ċrieket għax huwa ringer. Iċ-ċrieket huma amministrati. Le, għalhekk kont se ngħid. Eżatt. U jirrifjuta illi jurik il-kredenzjali li għandu minn barra, ġifieri da normalment jekk jiena
jekk jiena ħammur insuq karozza barra minn Malta jitolbuni l-liċenzja, intihom kopja tal-liċenzja, mhux nippretendi jien ħaniġi ħansaqsik il-karozza, ħattijili u qasbis nurik li għandi liċenzja. Dal-persuna hekk għamel ġifieri prattikament. U ma tajtuħx ġifmet. Le, ma aħna tlabnieh illi itina ċertifikati li għandu speċ ta' jurina d-dokumenti u għat ma rispondina. F'dan il-kas, l-lum nafina l-nassaba mux bħal ta' qabel, dal-ġimma t nafina, kon onest, wara li għadħat naqra għarfin naqra. Mux bħal ta' qabel x'ma Ġifiri, bħala suppost, ngħidu hekk suppost. Suppost taħel Bis-suppost dawna illum qegħdin hemmhekk għall-riċerka. Sawa. U xi 3000 u xekk, ġifieri. Ġi 3000 xi ħaġa. Eżatt. U dawna is-suppost dawn ġabdu l-asfur u jaraw iċ-ċurket, mhumiex permessi li jirringjaw dawn, ġifieri xekk. U mbagħad jitilquh jagħmel xi suppost li jaraw l-asfur plus ċurket, jiżnuh. Le, ġast safejna fjena, ġifieri skont il-liġi jinqabad l-asfur tal-għana f'dal każ, jiċċekkjaw jekk għandu x'ċurket, jekk għandu ċurket jieħdu nota ta' x'inhuwa ċ-ċurket, jidher li hemm l-obbligu wkoll jieħdu xi ritratti jew xi video u jibgħatu mbagħad l-informazzjoni lil World Bridges Regulation li tkun qed tikkordana din l-informazzjoni kollha. Mbagħad magħkom jew le? X'inhija? Tikkoordinata magħkom għax qed tisma' li intom tagħmlu riċerka. Le, dak in-numri eventwalment jekk ġenwinament jinqabad asfur li għandu xurket ġej minn barra, dak il-numru normalment jingħadda l-head ta' ringing scheme li jaħdem magħna, mbagħad jagħmel kontrolli tiegħu jagħmel in-networking tiegħu ma' barra minn Malta u jġib l-informazzjoni fuq dak l-asfur. Ġifieri b'mod indirett intom qed tieħdu informazzjoni mill-suppost. Kien hemm informazzjoni li daħlet, aħna qatt ma negajnieh li daħlet informazzjoni, ma wieħed mbagħad li għandu jistaqsi huwa biex iġġib dik l-informazzjoni. Hemm għalfejn joħorġu 3000 nassab jaqbdu dawn l-safar kollha u nassumu li daw kollha qed iżommu mal-liġi. Qed tipproponu ġifieri intom. Ma qed nipproponu xejn, ġifieri aħna ix-xewqa jew ma għandkom. Le, aħna iktar milli nipproponu. Jew inkella ħanejt jien. Jiena forsi jew il-poplu qegħdin jaħsbu illi qegħdin naħsbu. Illi intom tridu dawn twafqulhom il-ħobbi tagħhom, tilliminawhom, ma jaqgħux jonsbu għal kollox, ma jaqgħux nassaba, għall-użu u x'inhu. Nassab mhux permess ta' Mindu tħallna fl-Unjoni Ewropea. Tinsib, mhux suppost ba' iktar permess. Kellna phasing out period sal-2009. Sewa. U riċerka x'inhi ġifieri allura? La riċerka mhux inxib, riċerka hija riċerka. Ma jekk li jekk kien hawn nies fuq riċerka illi nassaba li tieħdu l-pjaċir xi naħseb patril li jaqbdu l-asfur u mbagħad. Mela diki it-trill li taqbad asfur, mhux għax vera trid tir-riċerka. Dik il-problema li għandna aħna. Parti mill-namra, naħseb jien, fimni. Imma daw aħna infatti għandna u rejna anke fil-kampanja li qed nagħmlu, da mhux vera jitilquhom kollha. Ngħidu mhux vera kollha. Uħud jitilquhom għandek min jitilqhom min jeżlu. Qed mhux vera jitilquhom. Mela allura dan diġà jiksru l-liġi lokali. Kemm inqabdu minn nies li ġifieri mhumiex qed jitilquhom. Mhux il-pulizija. Għalejlek il-mod. Għax ma intom tkun, stenna, intom jiena għandi din ċittadin kontra l-insib li intom ġifieri din kampanja. Li għamilna riżultat tal-ftuħ tal-insib. Ġifieri din, ġifieri x'qed tistennew mill-ċittadin jew x'intom titolbu mill-ċittadin as-saġġ. Aħna li xtaqna li nqajmu iktar arfin. L-ewwel nett qatt ma saret kampanja fuq l-insib. U fatti kien hemm din l-idea fil-fema tiegħi qasbaljata, ma l-menu bl-insib asfur mhux qed toqtlu qed iżommu ħaj maqful ġo gaġġa. Dik ħajja biex imorru li konna qed ngħidu l-ewwel. Jekk asfur selvaġġ imdorri fis-selvaġġ, ara jkun infaqqas ġo fi captivity. Differenti, u dak ikollhom ċertu ċrieket partikolari jkunu bla qasma, jekk minn is-sejra żball, li jagħmluhom malli jfaqsu 50 ġranet. Ikun imrobbi so he doesn't know any better. Imma asfur li taqbdu mis-selvaġġ. Hija krudeltà li inti żommu. U bdil kampanja kridna nagħmlu, ridna nuru lil pubbliku x'inhu l-insib u għaliex huwa krudili, hija forma ta' krudeltà.
li żomma sfur li ġej mis-salvaġġ. Ġifieri dawn mhux qed ngħidu li sfur breed. Mista jaqpa jżommu jew rabbieħ, gardell, verdun, whatever it is. Ġifieri li qiegħed imrobbi infaqqas ġifieri. Jekk twieled ġo gaġġa. Dik l-alternattiva qatt ma kienet aċċettata. Ġifieri jiena kont Qatt ma kienet aċċettata jew ma qatt ma kienet aċċettata. ġifieri ma taċċettawix din. Mhux aħna, kienet proposta. Jiena qiegħed fuq il-Kumitat Ornis ukoll u li hemmhekk mill-2010. Dak iż-żmien meta kien hemm il-phasing out li semmiet Antonja, waħda mill-proposti li kienet saret kienet li l-gvern jinvesti fi programm ta' captive breeding tal-asafar tal-għana biex in-nassab mhux fl-2009 f'daqqa waħda inqatalu l-insib. U dak li kien interessat li jirabbi dawn l-asafar x'huma jgħidulek illum il-ġurnata nifhimha differenti onestament. Illi huma jrabbuhom biex huma jaqbduhom biex irabbuhom u biex inislu minnhom. Fil-verità ftit huma dak li jirnexxilhom jagħmluha. Imma nassumu li dak kien lan. Ġivinti qed tgħid li mhux vera nislu. Il-biċċa kbira minnhom imutu. L-asafar tal-għana, il-biċċa kbira li jinqabdu u ngħidha. Li jinqabdu. Il-biċċa kbira minnhom imutu. Tant imutu illi n-nassab kull sena joħroġ jonsob u qabel ma jkollok il-ftuħ tal-istaġun tal-insib ikollok domanda kbira għalla safar ħajjin biex jużawhom bħala decoys. U x'jiġri li ġara matul is-snin għandek black market enormi ta' safar li jiġu minn naħat isfel tal-Italja u minn Sqallija. Issa jiġux fil-karozzi bil-katamaran. B'modi differenti oħra isibu mod imma da dejjem ikollok tmur il-monti tal-Furjana jinbijaw illegalment, minn ċertu pet shops jinbijaw illegalment. Ġifieri għandek domanda kbira ta' dawla safar li spiċċaw fuq l-idejn biex jintużaw. Għal xiex għandek dik il-ballenzi. Għax l-asfur qed imut ftit jirnexxielhom jgħixu minn staġun għal ieħor. Tlift il-punt li kont qed ngħid sorry. Fuq l-asafar ġifieri li li jinqabdu versus dawk li rbin fil-gaġġa. Għax jisaqsetek. Jekk mhux tal-gaġġa, ma ġiex aċċettata. Fl-instaw li ikunu biex innassab wara l-2009. Eżatt, sorry, Iva, għandek raġun. Iġifieri dak iż-żmien fil-Kumitat Ornis kienet ġiet proposta din li l-gvern kellu jinvesti biex in-nassab jitieħ alternattiva li ikun hemm stok ta' safar mrobbin fil-magħluq biex huma jibdew il-hobby li jirrabbu l-asafar. Dak, pereżempju, Federazzjoni tal-Kaċċaturi l-FKNK qatt ma aċċettata bħala alternattiva. U spiċċat waqt sob tal-biċċa xogħol, ġifieri. Qatt ma aċċettaw illi jkunu jistgħu jrabbu l-asafar. Qatt ma ħadet ittieħdet bis-serjetà. Tant illi meta wasalna l-2009 li suppost kien hemm dak il-phasing out period wara li dħalna fl-Unjoni Ewropea u dak il-programm imbeda u kien suppost qiegħed hemm ekwipaġġat biex jipprovdi lin-nassab basafar fil-magħluq. Dak qatt ma kien ittieħed bis-serjetà. U spiċċaw ġifieri letteralment fl-2009 l-insib waqaf dal-programm qatt ma sar u spiċċaw ġifieri dak in-nassab li l-insib baqa' sejjer b'mod illegali mbagħad. Issa, rigward jiena ħadd xejn informazzjoni ngħidha għax mhix daqshekk intis fi din, però minn dawn il-nassaba ħanejtek naħsebhaw minn kollox, permett ngħidu tajjeb u wara ħażin. Dawn in-nassaba illi forsi jixtiequ anki jinaqdu mal-BirdLife illi jkunu jistgħu jirringjaw. Tajjeb u forsi jkunu kontrollati, jkunu parti mill-BirdLife pereżempju. U anke forsi jirringjaw u jkunu taħt kontroll tal-BirdLife tista' ssir. Ifhimni mhux kwestjoni taħt kontroll, imma jiġifieri l-opportunità li wieħed jistħarreġ fil-bird ringing u jitgħallem u jsir ringer b'mod serju hemm qiegħda. Ġifieri dan anke saret emenda qabel kellna sitwazzjoni fejn jekk inti għandek liċenzja tal-kaċċew tal-insib ma tistax tmur għar-ringing. Ġifieri jekk inti tmur għar-ringing titħallija warajk il-liċenzja jew tal-kaċċew. U ringing x'tinvolvi kif taqbdu ħlasfu bil-xibka? Bil-renji, bil-misnets. Dak huwa l-metodu internazzjonali. Ma ħallux lejlem ta' Kont taf li kont se ngħid importanti. Għalu li kien xi drabi li mitulkom xi għasafar fuq. Li kont se ngħid. Huwa minnu jew le?
ma jidirlix li dan, ma ifimni. Jena Għallu li ħallejtuh bil-lejl u. Għax jaffaxxinani Mietu xie safar il-bird bil-lejl. Jekk jitħallew il-renja bil-lejl huwa. Mort u ramawa dak il-ħin, fi mort qabel il-ħin, f'xi 6 kienu ta' fil-ħodu, 6:30, u dak il-ħin kienu għat jarmawa u bdew jirringjaw fis-7. Is-6 l-iktar li kienet. Ġifiri ma ssibux oġġezzjoni li jkun hemm xi. Le, ullum li kont qed ngħid hija llum il-ġurnata saret emenda fil-liġi biex tippermetti li dak li jkun li jekk għandu liċenz tal-insip jew tal-kaċċa jista' xorta jekk irid jistħarreġ fil-bird ringing jagħmilha. Ġifieri kien hemm xi ftit każi ta' nies ġenwinament li avviċinaw il-bird life u li ġabu l-liċenza tar-ringing. U jekk insemmi ftit mir-ringers tafhom inti Antonja forsi ftit minnhom mhux ħansemmihom bisihom, imma min li ġie minn background ta' ansib u ta' kaċċa illi llum il-ġurnata għarfu dak iż-żmien illi once li bdew jaraw jitalmu aktar fuq l-safar, llum fost l-iktar bird ringers li għandna attivi kienu fil-passat, ġifieri meta kienu tfal, kienu jonżbu jikaċċaw l-safar, ġifieri mhix xi ħaġa impossibbli, mhix xi ħaġa easy. It-trill t-pem, għax jekk inta taqbdu bir-renja, naħseb ġorta hemm l-element. U le, xi ftit jew. Fimni, u hemm ċertu. Il-namra li taqbdu bir-renja jew inkella l-ħobi battu u r-ringjajtu, naħseb ukoll fih element ta' insib fih. Ija, u aħseb wara inti kemm għandek. Anyway, naqxen nassaba. Tejda b'dak il-mod forsi, dak it-trill tal-ringer ħafna drabi, sorry. It-trill tal-ringer. Sorħa taqbad, inti għandek sorpriża. Li l-insib, inti qed tonsob għal ċertu speċi ħafna drabi, jisek inti prova. U apparti minn hekk għandek trill doppja jekk ikollok għasfur b'ċurket ġej minn xi pajjiż u tiskopri minn fejn ġej. Mbagħad forsi l-qudiem mhux ħaġa awtomatika, ġifieri tibgħat email. Fl-insib illum fl-insib dal-qed ngħidlu jiena illi għandek nies illi verament ġenwinament dawn jonsbu biex jaraw l-asfur minn fejn ġej u l-asfur il-pis tiegħu. Ħanejlek. Għandna ġifieri daw 3000 kollha. Għabdu l-asfur jaħbu jitilqu jinaf. Qed ngħidu hekk, jew qed ngħidu li għandna parti li tista' forsi b'xi mod taħdem ħina mill-qalu li anki lest li kolli kamera fuq il-mansab pereżempju biex jarawni li lest li qed naqbad u qiegħed. Ħanejlek l-insib. Għalin lest li kolli kamera fuq il-mansab tkun qabda magħhom jarawni naqbad u nitlaq. Mhix dik il-kwistjoni. Ħanejlek. L-insib u r-ringing huwa differenti. Huma differenti. L-isball li sar li wieħed prova jaffeċ wieħed mal-ieħor. Ma jfissirx li nassab qatt ma jista' jsir bird ring, ġifieri tifhmuni x'ħażin, ġifieri dik hija min hu ġenwin u jrid jistudja s-suġġett, hemm training illi mhux easy, ġifieri jirrikjedi madwar sentejn fejn wieħed jitgħallem anke l-iktar speċi li nqabdu hawn Malta. U wieħed jieħu stħarriġ mhux biss illi jkollok compilation ta' safar differenti, kemm tal-passa, kemm lokali u jistħarreġ fihom. Ġifieri sakemm bniedem jasal għal punt li jkun jista' jarma waħdu li kollu l-post fejn jagħmel ir-renji il-mistess. Anke jista' jarma waħdu. Iva, mekk ikun liċenzjat. Ovvjament ikun akkwista ċertu livell ta' knowledge u anke ta' fiduċja illi r-riċerka tkun tista' ssir b'mod professjonali. Għax ma tbadrux, ma tridux teqerduha din ħaġa, anzi kważi inħossa li jkun dan ħoss li jiena ħansib wej ieħor fejn jiena nkun nista' xorta jekk. Imma dik li saret issa, ġifieri sfortunatament il-gvern ra mod kif iħalli l-insib ikompli għaddej bl-iskuża tar-riċerka. Issa, ma alla ħares ikollna sitwazzjoni fej 3000 nassab isiru 3000 ringer, għax anke dik ħajkollha impatt, ġifieri ma jistax ikollok 3000 ringer kulħadd kuljum filgħodu whatever metodu li qed jużaw bix-xibka jew whatever qegħdin hemm barra u qed jaqbdu l-għax u mbagħad jkollok impatt mod ieħor. Jiġifieri u dik hija l-kwistjoni kollha wkoll. Jiġifieri meta jħares lejn l-insib, l-ammont ta' mnasab li hemm. Ma qalix billi jkollok 3000 fl-argument. 3000, jiġifieri jekk inti nagħmlu mod bħalissa għandna l-pasta ġejja minn naħa ta' fuq. Ġejjin la safar ta' minn Sqalija sejrin lejn il-Libja Tunisija. Nagħmlu mod l-ewwel mansab li dal-asfurra kien Għawdex. Niżel fuq il-mansab, għaleb fuqu, iċċekjaħ ma kellux ċurket, jew kellu ċurket, teoretikament ħarbu.
Da tar ftit, niżel lejn naħa ta' isfelta u dex sab man sab ieħor, reġa' nqabad. Da letteralment, ma nafx hekk rajt il-mappa li ħriġna tal-ammont ta' mnasab awtorizzati, jekk nistedinkom idħlu fuq il-website tal-BirdLife u taraw. L-ammont ta' mnasab li hemm eżaġerat. Għandek il-fuq minn 3000 mansab, għandek ċertu postijiet għal aħdejn l-oħra. X'ċans għandek asfur li se jgħaddi minn mansab għal ieħor mingħajr ma jinqabad. Plus l-istress li qed tagħmel fuq dak l-asfur, anke jekk teoretikament. Dak l-asfur kellu jitħarrab. Reġa' nqabad f'mansab, reġa' nqabad f'mansab ieħor, reġa' nqabad. Ġifiri nifmek sew jien intom jekun hemm ringers li jkunu limitati. Il-ringers huma mhux ġifieri qed ngħidu hemm madwar 25 ringer Malta. Parti minnhom qed tgħid li jekk nifmek sew li kienu nassaba. Hemm minnhom kienu nassaba fil-passat. Kienu nassaba fil-passat. Palma l-lum għandek fost l-aqwa fotografi tal-asafar li u kol ġejjin minn familja ta' Fuq di tal-fotografi. ta' nassaba u kaċċaturi. Fakkarni f'xaħġa li qalu. Ivri l-passjoni li għandi, minnu vera għandu passjoni l-asafar u l-ambjent, eventualment dik il-passjoni jista jibqa ikollu b'mezzi li jagħmlu inqas. Per esempio fotografija fal-metet inti li issa fuq il-fotografija jiena ma nafx għaddiet li mwidnej li kien hemm xi ħadd li daħal jiġbed ritratti għandu kull ladira u ġara li daqqa ta' xi siġar jew ta' xi ftit qasab u spiċċajtu mill qalu li għalaqtu r-riserva. Le ma kemm informazzjoni żbaljata. Ejdu li ftit fuq għadin. Trid titkellem fuq int jew jien? Le, kien hemm xi inċident fejn inqataw xi dan, ġifieri. Xi ġara qasab qalu li qasab. Eżatt, imma il-riserva naturali hija protetta. Ma tista' tmiss xejn. U tafu min ġifieri qata. Le ma nafux min. Ġifieri kien miftuħa l-pubbliku 24 hours. Da, ir-riservi tagħna jkunu miftuħin l-iktar fil-weekends. Dak kien hemm xi persuna li derlu biex jieħu ritratt sew. Dan hemm il-hides, jisom kamra jkollok slit fejn tista' tara u tieħu ritratt minna. U kien hemm xi persuna li daderlu li biex jara l-kollu l-vista sew. Niżel u qata xi qasab. Ġifieri dak hija xi ħaġa li għal ħares kulħadd jibda jieħu il-mezzi fidej jibda jqaċċat. Għalaqtuh s-santwarju? Inħalqet għal-ġimgħa biss, sakemm tranġat il-ħsara li saret, u mbagħad reġgħet infetħet. Li ġara mbagħad kemm xorta kienu qed jaħsbu fuqha, din mill-informazzjoni li għandu jekk żbaljata korreġini. Xorta kienu qed jaħsbu fuqha għaliex tant il-fotografi, tant ikunu jridu hekk għandhom passjoni lill-asafar li kienu qed jispiċċaw uħud minnhom jidħlu ġoħajd fil-ħin li huwa miftuħa għal-pubbliku. U jagħmlu l-eksija twale, ġifieri, jistennew biex jiġbdu dak ir-ritratt. Dan huwa sintomu, ġifieri hija xi ħaġa. Immur jiena hekk bħala il-pubbliku ġenerali bla kamera b'ġas biex irrid nara l-asafar u rrid nara minn ġol-ħajd u minħabba l-fotografi ma nkunx nista'. U kienu ddeċidew jagħmlu waħda minn dal-ħajds li kien ser tgħaddi, jagħmlu la ħġieġa. U għana xridu u koll rridu juru ċertu videos edukattivi għal meta it-tfal tal-iskola jmorru hemmhekk u inti trid allura tnaqqas kemm tista' l-istorbju biex ma tgerrix l-asafar u l-ħlejjaq l-oħra li jkunu hemm barra. U tu għal din biex jiena bħala pubbliku li mort bla kamera inkun nista' almenu xorta nara minn ġol ħġieġa. Ir-riserva minn hemmhekk. Però kien hemm ħajd zoħra li setgħu jużaw, ġifieri ma kienx l-uniku waħda di. Ġifieri kważi qed nagħmlu appell isma' mura x'bid ir-retat ma toqgħodx taqbes u taffeċ ġar riserva. Dik żgur, imma ġifieri dan huwa sintomu li qedlek ġifieri ħafna nies tfittxu n-natura, l-fotografu dawn għandhom intenzjoni tajba, ma mhux qed niddubita ġifieri li dan ġifieri għandhom passjoni għall fotografija u dana ċertu ritratti jinbieħu ġifieri. Iva, u dan ifhimni biex tieħu ritratt ta' sfur dawn nies għandhom paċenzja jagħmlu ġurnata sieħa bil-qiegħda hemmhekk jieħdu ritratt. Imma imbagħad jiġri aħna wasalna fi stat il-riservi tagħna hemm kompetizzjoni ta' nies illi jridu joqogħdu hemmhekk biex jaraw l-asafar. U dik hija l-kwistjoni, ġifieri għandna nies b'interessi differenti, minn fotografija, minn mirx imur bil-familja. U għandna daqsxejn ta' konflitt bejn dawn l-uż. Sabiħa, imma tkun vlogger u hija eżatt, hija daqsxejn diffiċli biex timmaneġaw forsi ssib bilanċ. Il-right wing hawnhekk ħajħob biex jgħidilkom ġifieri. Ġifieri żgur.
Insomma, ġifieri dem fetħet ġifieri raġet. Il-riserva miftuħa. tinfeta għedha. It-tlet rezervi kollha miftuħin. Għax dal-aħħar kellna kull ma kellna magħluqa kienet ladira għaliex kienet isir xogħol biex issir ħajd. Ikbar u skont. U qed tillimitaw in-nies li jitlu Le, ġifieri ma jkunx hemm limit ta' nies. Il-riservi miftuħin, s'issa qatt ma kellna problemi li kellu jagħlaq. Le, ma mbagħad tal-ħajt. Issa kombinazzjoni llum tellajna post sistema ġdida kif inti tibbukja il-ħajt. Għal-fotografi. Għal-fotografi jekk trid tibbukja għal-fotografija partikolarment hemm ċertu ħajt jintużaw posta u tista' tibbukja l-ħin tiegħek minn qabel. Ma dawn huma l-fotografi l-iktar li. Hemm xi wħud minnhom. U min jħossib għal-riservi intom ġifieri tieħdu ħsieb ġifieri kien hemm bżonn tagħmlu xi ħajts eċetera tħallsuhom minn BirdLife. Ġifieri hemm ovvjament hemm ċertu ammont ta' flus li jmorru mill-gvern bħala management agreement li mhumiex ammonti kbar. Mhux in personalment nħossib il-management ta' riservi. Motu l-bija ġifieri mbagħad sta l-BirdLife li tara kif tuża dak ir-riżorsi u forsi iġġib sponsorships ġieli kien hemm ġifieri entitajiet privati li sponsorjaw xogħlijiet fir-riservi. Interessanti. Issa ħammur fuq din, semajna l-ewwel ċittadini kontra l-insib. Qed nara jiena fuq social media naħseb li iktar ġibdit l-attenzjoni kienet din il-kampanja illi qed tabdu public figures ġifieri dawn il-persuni pubbliċi u jitħattu bażikament kontra l-insib. Tajjeb. U anyway naħseb qed qajjem naħseb iż-żewġ stampi għanejdek tal-istorja, għaliex għandek dawk illi qed jirretaljaw kontra daw public figures tajjeb illi isma' intom intorna s-saba, din hija kultura, aħna għandna dritt, ma tafux x'inhu jiġri għaliex aħna llum inbidlet is-sitwazzjoni fejn ma ninsib l-antik, aħna llum l-asfur ma nżammuh ġagaġġa. Ġifieri mhux kulħadd l-istess, ġifieri. Ma xorta biex jaqbdu l-asfur kollhom asfur ieħor marbut ma' tok ta' parsi ħieles. U jgħad kull darba li jola jerġa' jistabat mal-art. Dik għadha ssir taħrika. Provja t-taħriq. Ifimni, din hija gimmick. Ġifieri r-riċerka hija gimmick. Ġifieri fil-verità l-biċċa l-gweta għan-nasaba nemmen ġifieri illi u rajta jiena wkoll bajnejja la safar iżommu għamedi. Ġifieri dana tgħidlix li jkollok nassab. Taħrika qed tgħidu intom di twaġġat ikollha. Le, taħrika huwa metodu kif issir parti mill-insib. Eżatt, inti normalment il-mansab għandek il-ġbik qegħdin mifruxa bil-molla li jkun kontrollata mid-dura. Mbagħad ikollok il-safar tal-għana fil-gaġeġ li l-għan tagħhom huwa li jattira l-asfur, u mbagħad ġielim jagħmlulek dat tat-taħrika ħalli u jidher u jniżżel l-safar fuq il-mansab. Dak huwa l-metodu kif jintuża. Aħna li qed nitkellmu hija l-fatt. Kulħadd għadu jħarrek jew. Insomma nafx xi. U llum il-ġurnata waħda mill-affarijiet li nbidlet. Imbragaħ xejdu. Imbregat, l-asfur imbregat huwa dak li jintuża taħrik. Illum il-ġurnata kważi t-teknoloġija qed tgħinhom iktar milli kien fil-passat għax illum il-ġurnata in-nassab jista' jużalek il-bird caller. Fuq jiġifieri jekk hu l-argument u għalhekk skont id-deroga jista' jagħmluha. Ġifieri fejn qabel forsi illum il-ġurnata dak li jkun jew ma jaffordjax jew m'għandux aċċess li jkollu 20 asfur bħala diko jiġiltarhom daw, jista' jużalek il-caller li għad-differenza tal-asfur da ma jaqgħat u għandek batterija għaddejja u da jibqa' għaddej il-ħin kollu. Ġifieri l-insib kważi sar iktar effiċjenti illum il-ġurnata minn dak li kienu jużaw qabel. U da kollu biex jinqabad l-asfur, ġifieri li kont se ngħidlek hija llum il-ġurnata tgħidlix li għandek xi nassab illi jinżillek xi asfur ta' żebbuġ li jiswa x'kultant anke €100 u se jħarbu lura ta'. Ġifieri ma nilludux ruħna li dak li qed isir. Ġifieri forsi għandek ftit minnhom li ġenwinament jagħmlu jħarbu, imma jgħidlek il-biċċa l-kbira jaqbduhom u jżommuhom l-asfur. Bird callers importanti jekk ngħidu li dawn huma legali tħallihom mixawlin bil-lejl. Kallinsib tal-pruvieri. Huwa illegali. Huwa illegali bil-lejl. U huma parti minn noise pollution. Ekku, eżatt. Xemmin. Fatti dawn idejqu l-kulħadd. Għax inti bil-lejl ma tixtoq tisma'. Ma l-asfurjajat. Mhux għax tisma' sfurjajat, għax tisma' xi ħaġa kontinwa. Ma naħseb din naqset.
Dele naħseb naqset jien. Għax jiena nkun ħafna fil-kampanja. Jew qed iduru l-pulizija, għax normalment qed iduru l-pulizija jintfew momentarjament. Nembar jiena kun nismakom naħseb sa 3 snin, 4 snin, l naħseb kienu ħafna. Ma di pereżempju xi ħaġa li ħafna nies ħafna nies jaqtaw qalbu jirrapportaw. Sebt mal-BirdLife u Daily Ma kunx kullum kien. x'ismu u smajnijhom u kun għadha qasbistela tix-xemx. Għax tagħmel ġen toqgħod duru mat-toro jew fil-kampanja biex taraw jekk tisimgħu xi gazett fiex. Raptor Camp. Ġili għamilnija ma ġifri anka l-lan ta' kampanja bħal daw u li narfu l-pubbliku għax ħafna drabi n-nis jaqtaw qalbhom jirrapportaw, ġifri ħafna drabi jkollok dik il-persuna li taf li għandek xi ħaġa legali jew tibża tirrapporta, jew tiddejjaq tirrapporta, jew ma tafx kif. Ġifri fost l-għaniet tagħna huwa li ninformaw il-pubbliku li inti tista' tirrapporta, għandek fejn tirrapporta, jekk ma tix tirrapporta lilna tista' tirrapporta il-pulizija, hemm l-iskwadra tal-IPU, għaw Malta fawdex ma teżistix. Illi fejn qed jista' jagħmel rapport u normalment ir-rispons tagħhom ikun li jiġu fuq il-post. Ġifieri din bażikament il-kampanja li qed tagħmlu ċittadin kontra l-insib. Ħanejlek, imma ġifieri rajna ħafna tiżjin. Ir-riċerka hija waħda mill ħafna tiżjin li ġew f'dawn l-aħħar snin. Public figures li qegħdin intervistaw eccetera, biex waslu għaxiex, biex waslu jina biex waslu l-mibeda Mhix mibeda. Bejn in-nassab u ċittadin. Ħanejlek, fl-aħħar biex nadukaw għax jina fl-aħħar mill-aħħar is-sitwazzjoni li qegħdin fiha fejn spiċċajna jekk naraw daqsxejn il-history tal-insib għandek l-insib li kien permess tal-2008 fl-2009 ġie illegali. Mbagħad ħarġet il-famuża loophole ta' Rodrick Galdes dak iż-żmien illi sabu daqqa waħda ntebħu li jistgħu jagħmlu deroga. Applikaw id-deroga waqfitilhom il-Kummissjoni Ewropea b'sentenza, reġgħu ġew darhom mal-ħajt, erġajna ħriġna b'din l-idea tar-riċerka li minn għalina il-Kummissjoni Ewropea ħad iblaħħa u erġajna spiċċajna qudiem il-qorti u qatata. Issa qatata kif? Favur tagħhom jew favur qatata li Malta ħatja li qed tikser id-deroga. Issa li ġara f'dal każ li qatt ma rajnih qabel fejn il-Gvern sfida letteralment is-sentenza tal-Qorti Ewropea u fetaħ xorta. Jiġifieri issa l-Kummissjoni Ewropea at some point in time ħatqum u ħadd jieħu azzjoni fuq il-fatt ta' ksur ta' sentenza, mhux ksur ta' direttiva. Imma s-sitwazzjoni hija din, jiġifieri fejn provajna nżejnu dan l-insib ta' parsi riċerka, bildi li jew ta' parsi riċerka. U ħafna minn nies hemm barra ħassejna l-bżonn illi ninformawhom x'inhu fil-verità qed jiġri. Ġifieri għandna sitwazzjoni fejn il-pajjiż qed imur kontra sentenza tal-Qorti Ewropea. Għandna sitwazzjoni fejn il-pajjiż qed ipenġi il-qbit ta' dawn safar b'mod illegali bħala xi forma ta' riċerka. Ħassejna l-bżonn illi ovvjament ninformaw in-nies biex ikunu jafu anka meta wieħed ikun qed ikellem il-politiku li wieħed forsi jisma' ħafna drabi għax in-nassaba bħal kaċċaturi wkoll bħala lobby għandhom vuċi qawwija ħafna illi il-politiku ħafna drabi jisma' naħa waħda, tajjeb illi anke jibda jisma' naħa l-oħra tas-sitwazzjoni ta' x'inhija r-realtà. Ġifieri aħna lantana kien anke illi nuru x'inhija r-realtà hemm barra. Xi tfisser li jkollok asfur maqbud fuq mansab imbregat u tolli ħodt niżlu? Xi tfisser illi inti għandek persuna illi daħajtu kollha jonsob illi hemmhekk qiegħed il-gvern taħ il-liċenzja li qiegħed hemm jonsob, qiegħed hemm jirriċerka suppost u fil-verità qiegħed jonsob bil-karozza pparkjata ħdejn il-mansab u kull asfur li jiġi jispiċċa fil-bagol tal-karozza. Dawn huma realtajiet li f'dal ġimgħat li għaddew ħriġna mbarra ħalli n-nies ikunu jafu x'huma jaraw. Kellna anke sitwazzjonijiet fejn turisti li sabuhom ma' wiċċhom ġemplulna dik jiġifieri. Tispjega letteralment isma' nafu illi hija xi ħaġa li tiddejja tara, ma sfortunatament bħalissa hija xi ħaġa legali li tista' ssir, anke jekk qed tmur kontra d-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri nistennew xi multa, probabbli. Mhux ovvja, ma naħsibx li ħajħallsu għan-nassaba u l-kaċċaturi biss il-multa. U dik hija xi ħaġa ta' li hija ġusta. Ġusta tkompli titfa' aktar peace fuq il-pajjiż.
U għandkom xi ħielek x'multi dawn jista' jkunu. Qatt ma wasalna sa dak il-livell, ġifieri qed ngħidlek dan huwa dinja l-ewwel darba li qed jisfilaw Dak kif sentenza konna Ewropea. bis-saħħa tal-bird life li rrapportajna xiex. Ifimni, Barra biex mhux ħan innega li qatt ma minna rapporti u qatt ma wassalna sitwazzjoni ġifieri bħala NGO għandna kull dritt li nwasslu dak li qed isir hawnhekk. Imma ovvjament naħseb anke kieku ma kellniex ma minniex dat tip ta' rapporti, ġifieri tant hija sfaċċata li mhix riċerka. L-ebda riċerka ma tqabbad 3000 ruħ bi 3000 mansab u iktar fuqhom għal xarejn sħaħ jonsbu jaqbdu l-asafar. Mbagħad joħorġulek b'riżultat li kien hemm inqas minn 10 safar biċ-ċurket. Ġifieri da jiġġustifika li tagħmel riċerka fuq din l-iskala għal dak ir-riżultat u jinqabdu u jinqatlu, nistressa jinqatlu asafar tant ammont impatt kbir ambjentali fuq asafar li huma speċi protetta fl-Ewropa, mhux qed ngħidu speċi li mhix protetta jew speċi kaċċablinja, speċi protetta u di ħafna drabi wkoll li sibna li ħafna min-nies ma m'għandhomx għarfien fuqha. Il-gardell il-ġojin huwa sfur protett. Ħafna drabi in-nassab li trabba din ma jifhimiex jiġifieri il-biċċa xogħol. Xina rajt videos u batuli anke videos. Għandek dal-ċertu għasafar li jinqabdu pereżempju fin-naħat isfel tal-Afrika li huma protetti għall-Ewropa ma mbagħad fl-Afrika mhumiex. Ġifieri Malt għax minnaw joħorġu pereżempju mmorru l-Afrika daw jinqabdu hemmhekk. Ija, le, dik hija realtà ta' kollox, u ġifieri. Mhux kollox. Hija fis-sens ġifieri laki li naħseb kulħadd japprezza li f'Malta għandna ċertu liġijiet li huma online fil-maġġor parti. Qed ikunu għaddisek ta' mill-Papa. Mbagħad issib. Imma sorta billi xi ħaġa ħażina ssir x'imkien ieħor. Għandna l-fejn nagħmlu bħala. Le, ma tindiressa forsi l-Ewropa biex din ħaġa mbagħad jekk taqgħa anki minn pajjiżi oħra. Mit-territorju tagħha li interessa għandha territorju u l-Birds Directive. Ma forsi nafisu sanzjonijiet ilha fis-seħħ mill-1979. Daqsi għandha żmien id-direttiva tal-asafar kważi. Tifhem? Ara waħda mill-ewwel liġijiet fi daqshekk kien importanti l-ambjent għaxi mhux tal-asafar biss, l-asafar u l-habitats tagħhom. Ġifieri u ilha għaliex bil-kontinent Ewropew ipassu u eventwalment imorru jbejtu iktar tard. Ma nafx kemm il-speċi ta' asafar. X'inhu l-persentaġġ li għaddi minn Malta bħala asafar? Ġifieri aħna persentaġġ kbir għax naħseb l-asfur mill-loġika qed noħodha jqarreb l-reptiven bil-ġibiltar jennaf. Eżatt, li għandek l-asafar ta' Spanja jmorru lek fuq il-ġibilta u joħdulek dik in-naħa tal-Afrika. Aħna li naraw Malta ħafna drabi jkun miċ-ċentru u mill-est tal-Ewropa. Ġifieri mill-Isqallija, Italja, il-Balkani, għandek pajjiżi anke sal-Ungerija. Ma tkomx persentaġġ anke bil-riċerka li qed tagħmlu ġifieri tgħidu isma'. Mhux taf in-numri ġili qasif, u ġili jibqgħu għaddejjin. Ġifieri anke għandek l-element tat-tef. U għax ikollhom bżonn jitrejqu jew jistrieħu. Titkellem iktar fuq l-insib għax jisu l-iktar li qegħdin tindirizzaw naħseb iktar l-insib dil-kampanja. Le, dil-kampanja iva. Hija nsib biss. L-insib biss din. U ġejja riżultat tal-isfida li l-pajjiż għamel lill-Kummissjoni Ewropea. Issa hawn ċertu għasafar li nafir li josbu li Melvitz ma nafx iktar. U l-Pluviera. Sewa. Barra daw jista' jispara fuqhom ukoll. Iva. Allura, tista' tisparalhom iva u taqbadhom. Ma tinsix li dik hija biss permissibbli b'dera. Ara, fuq livell Ewropew. Dialoga ġifier favur l-insib jew dialoga favur il-kaċċa? Deroga hija eċċezzjoni. Eċċezzjoni, eżatt. Inti għandek l-insib huwa forma ta' kaċċa għal xiex. Għax inti għandek l-asfur battu u neħħejtu mis-salvaġġ. Ġifieri din net riżalt tagħha huwa l-istess bħal-kaċċa neħħejtu. Issa, fil-liġijiet Ewropej l-insib mhux permess għal xiex għax huwa konsidrat li huwa forma effettiva ħafna ta' kif taqbad l-asfur. Mela inti għandek mansab, jekk il-mansab jattira għata sħiħa ta' asafar qegħdin fil-pasta u jinżlulek fil-mansab, dab qalba waħda biex xibka qabadlek għata sħiħa. B'center għandek inqas ċans li tilt b'tir wieħed 3 tiri għata sħiħa ta' asafar. Xi dik huwa konsidrat fl-idea ta' sostenibilità li nsibu għal iktar mod insostenibbli ta' kif għandha ssir il-kaċċa. Issa, biex Malta
irnexxila tkompli bl-insib wara li daħlet fl-Unjoni Ewropea tapplika d-deroga. D-deroga hija li inti tapplika eċċezzjoni li hija kwotata minn artiklu 9 direttiva tal-safar illi jirrikjedi ċertu miżuri stretti. Illi inti għandek ammont żgħir ta' safar jinqabdu, li inti għandek is-sistema tal-liċenzji, li inti għandek l-infurzar, li inti għandek sistema ta' kwoti fejn jiġu kontrollati. Jiġifieri kieku fil-verità id-deroga qiegħda tiġi infurzata in practice u aderita minn nassaba, l-ammont ta' safar komparat ma' dak li jiġi kkaċċat għandu jkun baxx. Ġiet ngħidu il-kwota hija ħafna drabi ġiri tkun 500 pluviera pereżempju. Ġifieri Kaċċa jew tal-insib. tal-insib tal-pluviera il-kwota nazzjonali. Ġifieri dik kwota nazzjonali sija l-kaċċa sija l-insib qed nitkellmu. Le, il-kwota nazzjonali tal-insib. Ġifieri id-deroga kieku Għala pluviera mhux waħda għandek ġifieri 500 pluviera għall-insib għall-insib. u kaċċa. Il-kaċċa m'għandekx limit fuqhom. Mbagħad. Le, ma ġifieri għall-inqas qed tagħmel limit fuq l-iktar mod insostenibbli kif taqbadhom. Issa realtà hija dik differenti għax kulħadd bil-collars, kulħadd għandek l-imnasab ma' kull imkien, u plus għandek il-kaċċa ma' ġifieri it-tnejn li huma jekk tagħmelhom plus flimkien għandek impatt kbir fuq dak Inti l-argument huwa li bl-insib taqbad iktar faċilment milli taqbad. Eżatt. Imma mbagħad għalhekk għandek ċertu kontrolli li fir-realtà wkoll mhumiex ikkontrollati. L-użu ta' bird collar pereżempju, li ma jintużax biex għall-insib, jintuża wkoll għall-kaċċa. Il-bird collar huwa mod effettiv kif inti qasfu li qed itir li forsi ma kellux moħħu jaqaf lejn Malta, qatt rajtu niżel Malta u sparajt. Jiġifieri dawk huma legali għalhekk. Illegali għalhekk. Anka fl-insib, fil-riċerka biss mhumiex. Fl-insib huwa legali wkoll. Għax inti kull ma qed tagħmel huwa qed iżżid il-possibilità. Jien qabad dak l-asfur, mela allura jekk Malta għandek 10,000 kaċċatur qegħdin hemm barra jikkaċċjaw għall-pluviera, jekk daw kollha jużaw il-koder, l-ammont ta' safar li potenzjalment qegħdin joqtlu ħajjikber ħafna iktar, għalhekk għandek il-liġi tik ċertu parametri fejn inti tikkontrolla il-kaċċa ċertu mod li suppost tkun sostenibbli. Interessanti ħafna, ġifieri qed nħobb nitkellem magħkom. Imma il-ħin għafa ġifieri. Mela xi tagħmlu xi appell lin-nies anke fuq din biex ngħid kollox jiena student ukoll lil ċaħat nassab ġifieri mhux il-laqda nifisha, imma anke jekk iridu jien naf jagħtu risposta jew forsi jridu jerġgħu jiġu huma u jien nitkellmu magħhom waqt il-programm. They are more than welcome ġifieri. Pero jiena student u sfortunatament ma rnexxilix nġifier xi ħadd fuq il-mejda. Forsi baqa' jonsob. Ma ġiex. Imma jiena provajt anke informajt ruħi naqra fuq is-suġġett ġifieri u biex nagħmlilkom daqsxejn mistoqsijiet nistajt. Tagħdu xi appell lin-nies hemm barra qabel nagħmlu programm. Jiena minn naħa tiegħi ġifieri tara ħafna nies illi huma voċiferi fuq dawn l-affarijiet, speċjalment fuq social media. U fuq social media tistaqsi xi ħaġa qabel nagħlqu. Forsi issa jiena favur il-libertà tal-espressjoni, ġifieri kif jiena ma mmissomx il-messaġġi li jiffendu jien ma qtagħhomx. Għax jiena nħoss dik hija parti mill-libertà tal-espressjoni, diment li ma jkunx hemm għateddid. Però naħseb jiena daw il-videos in a way forsi daw li qed tagħmlu intom, forsi jkun hemm kif nħossa jien level ta' ngħidlek mibeda lejn il-nassaba. U anka viċeversa da ġifieri għax mit-tnejn. Forsi tal-mibeda huma ta' li daħluha f'rasha. Aħna mhux għax mibeda lejn in-nassaba. Imma mhux intom, imma ngħidlek min qed jikteb u min qiegħed. Għaliex hija xi ħaġa nibdew ħafna nies li mhux kaċċatur jew nassab hija inkonċeċċibbli. Thank you. Li inti, għan għandek għat tiksir għad-nassa. Jien personalment għal-għan dik l-iktar ħaġa li t-tini ħajja. Għaxina le, jimma dik li pajjiżi jikser ċertu liġijiet kienu ikunu xikunu b'mod ta' t-ekspazjar ta' xar wara l-qorti għajtina li bid-deroga li kontu applikajti l-istinda ta' riċerka. Xorta t-tiksir direttiva tal-asaba, parġena minna l-istess, għaddi kważi copy-paste. U ħafna li sopassu għadin, il-żiet dawn għax għandhom din is-saħħa mal-politiċi, jkuntentawhom kollha.
Tassew, u batem l-animal lovers li ġenwinament li jħossu għanna safar. Jenejdu l-animal lovers, mux kuħat u animal lover, bħalma spiegħana l-ewel li jitlaq l-qattu xieġru barra dak animal lover sa ċertu punt. Tajjeb. Għalix kuħat jisu għandu naqxi xom taħt id-dieħ. Per eżempju, vegetarian. Unbat jixxilek. Għall-estrem li. Tiftaħlix fuq vegetarians. Għalli għanda ħafna xinejt. Hemm ħafna nies li għal xi raġuni jew oħra dil-ħaġa tortom. Għaliex dawn huma sa ċertu punt privileġġjati. Imma għallax namlu nassab nedu l-unti zarmaw u natnu l-ek il-hobby once for all. Għax jisot tinħas il-sentiment. L-ek etnejt. Ġiviri, ovvjament mux 3,000 naħseb. 3,000 vertri. Ma naħsibx li jgħati konem 3,000 interessati, onestament, ġiviri. Jekk ikonem 10. Imma, jekk mux għetnajd bil-kampanja, ma jekk din għanda tispira, li minu bona fide irrit jirriċerka la safar, well and good, come forward. ħaġa ħaġa madda program, naħseb ħaġa ċa. Le, ġifiri il-mezzi u l-modi għedin emmek, ġifiri jekk għet irrit jieħu riċerka bis-serjetà, ġifiri l-lum il-ġurnata għanna kważi nuqqas anka ta' studenti illi jitlu fl-ornitoloġija, li għet għandu jipromuovi, għax huwa importanti. Għet niprofa noħloq pont, jien. Anka dal-program, il-direzzjoni li għet niprofa nintieħ jien bejn ħbieb illi noħloq pont bejn l-ideja. Jiena li kont senajlek illi ovvjament. Allura, naħlek qed nara pont jien daqsxejn bejnkom u bejn in-nas li forsi tistgħu taħdmu flimkien fuq din direzzjoni. Li rid ngħidlek hija li fl-aħħar mill-aħħar dil-kampanja uriet ċertu affarijiet tal-insib li forsi n-nies hemm barra kellhom daqsxejn idea romantika wisq tan-nassab. Issa, nifhem illi għandu n-namra illi forsi kien ilu jagħmilha minn qabel, imma hemm ukoll realtà oħra ta' fejn jispiċċa dak l-asfur. Fejn jispiċċa dak l-asfur illi inqabad mis-salvaġġ, sapruħu f'gabbjetta u ntefa' ħajtu hemm, ħajtu qasira. Tindirizzaw tal-edukazzjoni imma. Iva, le, by all means l-edukazzjoni. Imma daw il-videos tal-personalitajiet li bażikament mħossajin ma jkunux kważi jifmu fis-suġġett issa, fimt? Allura dawn. Ma di bir-rispett kollox anke l-ewwel video li għamilt jiena ta' it-tajjir li qrajt. Storja oħra. Le, imma t-tajjir li qrajt għax ma nifhimx. Mela bil-fors tkun nassab jew kaċċatur biex tkun tifhem, mhux biss fuq l-asafar per se, manka fuq l-ambjent in ġenerali. Jien qedlek l-iktar ħaġa li urtat lili f'dil biċċa xogħol kollha bħal Antonja, lek qedlek bħal Antonja parvers. Il-fatt li ksirna liġi Ewropea, sentenza wkoll. Għandek kull dritt inkun irrabjata u hemm ċans li issa il-pajjiż ħajeħel multa. Minħabba għax ġibni għabedejna di. Ma per eżempju l-personalitajiet li jintom forsi t-tieħdu kolla jafu illi per eżempju illum l-insib madux dak li kien fil-80 disajnijiet. Ma xem differenza. Jafu li jem nies imma għedin forsi jimxu mal-liġi u għam parti riċerka. Ma nisadaq bħu ħad kaffa wahda. Le, hija ma ħanejlek. Naqbel ħanedu inti kolla ħżiena. Imma l-biċċa l-kbira minnhom l-interess tagħhom huwa li jaqbdu jżommu dak l-asafar. Dik hija l-realtà barra. Din ma tistax tiġi indirizzata. Ma tiġi indirizzata. Fis-sens, Malta daħlet indirizzata b'mod teknoloġiku illi rampi palma qed ngħidlek jien daw jaċċettaw li kollhom kamera bħalma qalu li jien dawn nassab. Ma bil-kamera x'ħad tagħmel? Tkun imqabda. Nipprendix li jkun ma tistax tħalli man. Ħafna minnhom. Qalu li anke aħna lesti illi konna bniedem minn tal-BirdLife joqgħdejna. Waqt li aħna qed niżbu. Ija, ma dik kumbat. Iva, u dak li prova jsir meta nġab dal-ringer minn barra, ma mbagħad għandek ċertu prinċipji fir-ringing ukoll. Ġieri waħda mill-prinċipji fir-ringing hija l-asfur m'għandekx taħqru. Ġieri l-idea li inti għandek asfur ġo gabbjetta qed tużah biex tattira l-oħrajn mhijiex aċċettata. Ġieri hija xi ħaġa li aħna tant inħadnu fil-prinċipji tagħna li waħda mir-regoli tal-bird ringing f'Malta. Li xtaqt ukoll nagħti ftit spunt ukoll il-idea romantika tan-nassab li miskin ma jistax jerġa' joħroġ ukoll. Jiena nirribatija faċli ħafna. Ma nafx hekk għadx mort forsi sqallija, ma li tasal mal-kosta sqallija, tara l-ġojjini jtiru, ġieli mort pereżempju notu tara vriden fuq is-soqfa tad-djar. Jiena u Malta qatt ma rajta. Issa jiena f'ħajti
ħabba m'għandix dritt illi nara dawn safar ibejtu hawnhekk f'pajjiżi mingħajr l-impatt tal-insib. Għax kemm ili ħajjiena tant kien hawn insib fuq dawn safar u b'mod jew ieħor jew kompla legalment jew kompla ta' skuża ta' riċerka jew xi dejjer. Ili daqat ma tingħataw ċans. Għara jien m'għandix dritt daqshom illi nara dawn safar f'pajjiżi jbejtu u nkun proud bihom u nipproteġġihom. 100% għandek dritt, u jiena per eżempju għanajt fuqi, jiena nirek nuqot viri fl-imwarra, maġġoranza jien ġarli, nejlek, tal-ħin. Ġili kol ta' toppu per eżempju, u dak tal-post jiġu sana wara l-oħra. Ġili tal-om, u jien ma daqbax tal-om. Sa' telli forsi ma ġewx, bidlu l-post. Dawn il-naħal għaw xedu, l-ort il-naħal, per eżempju, dawk jiġu lot u jamlu l-ek jarbu minna għal l-għufini. Pero jħallu ħem minna, u jgħatlux Ma jagħmlux impatt. għal-meti għamil dal-bar ta' zunzan li għallok il-kaxxa kolla. Ma sbiħ tarom, bil-ħottaf. Jiġi għamil pont zaħirek u jintafa ġavihek, jinżel jitċaffa ġavihek u jgħġa jitla. Frabbi għad jgħamil bejta, ma nafx. Għaxum jew bittajni għamlu l-bejta. Il-ħottaf bejjet. Sa nafx jek jinżel ġal-pont, ixarrap. Ma jixorbu l-majek. Ma jinżel jek jistabat jitla jgħġa. Darba dabrajt u daċet jgħamil, bum. Jinżelek, ġitla. Nara taranka kwak għaddej, fil-verità, jgħaddi, forsi. Jgħaddu l-fuq minn 300 speċi fuq Malta. Milux, jina l-ħeles xok tijek tikol ħafna kaċċa. Illi kif. Għaxħat jispara li taqaf tijek, jikun xisummin. U jisibu dajje. Likum mejet. Min u tiklu ma tarimiex, ma naħliuxu. Toda attenta ċomp, mela. Normalment għaddej minn summi jena naħseb jien ma nafx. Ma ġiri tikol xi waħda. U kalket tiġi li sibu ġetatom il-BirdLife, ġifieri. Ħalli sibt Spanjolet jidilli. Għajtu l-BirdLife, kien qed jiekol, alla volja spallat. Qed jiekol x'għamel. L-istinti jirbaħu tal-ġo. U sibu l-kelb, il-kelb mhux kaċċatur, imma peress li bridi għad bejn pointer u naħseb x'bitbull. Tajjeb ma jikol la safar jaqbadhom iġibu, skanta, għandu s-sens tal-pointer. U rajtu tajru għeddak xilma dofe tajru, nara Spanjolet, insomma, bat tajtu l-kom. U mid-djera irnexxilkom ter-libertà. Alright, ma nkunx naf il-niftakar. Ejwa xaħat għalli attent li mjoqtlux, u rritnu attent li mjoqtlux. Ifimni, dik tkun kwistjoni fejn għandek dak il-proċess jgħaddi ftit ġimgħat sakemm taqgħat l-għadma mbagħad. Batti għallu li tajruħ minn għax minn kien, 2021 kien dam mux. Ikolna, Spanjolet huwa sfortunatament wieħed mill-iktar safar tal-priża l-nirċievu. Anka l-ammonti li għaddhom fuq Malta huma li huma ġifieri wieħed mill-iktar safar tal-priża komuni. Imma sfortunatament, ġifieri speċjalment il-kestrel, jgħaddi fi żmien tas-sena fejn għandek ħafna kaċċa fuq l-imlievets u wieħed mill-safar li iktar jaqlaħħa ġifieri. U kieku m'hemmx kaċċa għandu jkun jista' jbejjetu. Ibejtu, jirnexxilhom ibejtu xi ftit imma ibejtu. Malta, apparti. Ġifieri kellna. Għaxaw minn jelek Malta ma jbejjet xejn. Le, jien daw la safar l-istejjer tagħhom waħda mill-affarijiet li spirawni li nħodha x-xogħol. Mela kellna ċawla li spiċċat estinta jidher li fis-60s. Kellek il-Barbaġan fl-80s. Kienaw provaw jirribertaw, ma nafx suċċess kienaw ġifieri dak huwa ma nafx misteru. Il-bies, ovvjament, il-bies li llum il-ġurnata taw xi ftit pari ma xorta ġieli nirċievu sparati. Dawk li ktaraw u mbagħad taw teoriji oħrajn ġieli jew min jgħidlek li t-tellerita forsi kienet fi żmien bejjed. Tal-bies, għanajdlek forsi storja ma tfittxa, anka l-nies ifittxuha. Jien dejjem dan toqgħodux fuqi, però l-bies fi żmien il-kavallieri ma nafx. Le, kienu jużaw. Apparti kienu jużawhom anke ġrieden. Kienu għalmuha biex jaqbdu l-ġrieden. Kissibuha ġifieri kien manifestazzjoni Malta bil-ġrieden u użawhom. Ħafna tartar pisa. Il-bies kien frekwenti biżejjed li kienu jagħtuh jidhirli bħala kera li r-re ta' Spanja kienu jaqbdu wieħed, ġifieri jaqbduh mis-salvaġġ u jaħduh. Ħaddi dak għandi ħnagħmel programm fil-ġimgħat li ġejjin, ħanġib xi nies xef fl-istorja u nies li kitbu kodba fuq il-falkonerija u forsi kolli anke lil Lorenz li fuq il-falkuni. Forsi nagħtu aktar, jiena naħseb għalhekk qed ngħidulkom il-kampanja nemmen li għandha tkun flok dat-tip ngħidlek fil-ferma tiegħi. Iktar tindirizza l-edukazzjoni, naħseb iktar ma tindirizzaw l-edukazzjoni,
iktar naħseb jiena. Dik hija importanti Kollox, ħafna. L-edukazzjoni, għaxina xorta ta' nibda naqbes naqra ta' nismajk. U nixtieq nagħlaq għax ilna ngħidu. Però ħanajdlek jiena l-edukazzjoni naħseb l-edukazzjoni kienet ila. jien nerġa' mmur għal Peter lura. Ross fi żmien. Ħammur, eżatt, u fl-edukazzjoni nqated. Mhux U b'edukazzjoni, il-bird life kienu. Propja mhux l-ammowes kienu dak iż-żmien. U hija ma. Għax konna ngħidu ġejja tal-ġej l-ammowes u naħarbu niġru u konna żgħar ta' ġifieri 10 years daċċuġati ġifieri bil-trabok. Kien hemm. U għamur naxxielna intu għam l-ikel. Ma ħadd ma kien irrabbi. Kien hemm edukazzjoni. Dak huwa wet, dak huwa tipiku għasfur li kien jinqabad biex imut. Kien hemm U l-edukazzjoni. bat tallimt bizmien, ma tkun nħorġu bl-isbandu għali. Tajjeb, biex nifru, dik il-vereta, għadat nitkellem 80s, tajjeb 90s, nżomma 80s. U nabdu ġejta ġifiri, bl-isbandu ma daqba ċejn, letteralment. U darba minnu kħabti għabat Peter Ross, nejda ġifiri esperienza, għadni niftakara sal-lum, zdaw kelli 13-12 sena ġifiri. U dal-Peter Ross laqtu, u rajni jemmut fidejna, u dik kienet l-axħar ġurnata, laqba dek għabadni l-bar, l-axħar ġurnata li ħarġna li jom. Jena t-nejlek, il-lum, għadu nħossa, għalla ma battu xien, pero konti partieċip jena jdej. U dal-Peter Ross rajni jemmut fidejna ġifiri, mietek ġifiri fidejna. U daqsek. Dak għalem ġifiri. L-edukazzjoni waħedha li kont se nipprova ngħid, xorta mhux se naslu, ġifieri l-edukazzjoni qed issir u ma jistax ikun però jibqa' jkollna gvernijiet li at one point pereżempju kif kien ġara, jerġgħu jiftħu biex isiru aktar iżidu l-pool tan-nassaba kif kien ġara fl-2014. Issa jew ħan iddeċidu nerġa' mmur għall punt li qed aktar qabel li jekk vera l-ambjent huwa priorità, mela le l-insib ma jistax isir kif qed isir illum. Hemm metodi oħra kif tista' tapprezza n-natura u semmejnihom ukoll f'dal-programm. L-edukazzjoni titmur ibda minnhom stess, mill-laqdiet tagħhom stess biex jiggwidawhom biex jażlu passatemp jew delizzju li huwa iktar sostenibbli. Mela. Dak, Naħseb għall-ewwel darba. Edna biżżejjed. L-ewwel darba li dert inti minn għandna ħatar Bird Life biex fix-xandir. Kelli darba oħra ma mhux eżatt bħala Bird Life, bħala mara Apart il-klib. settur tal-irġiel. Fis-settur tal-irġiel. Le. Fuq in-nisa fis-soċjetà ma jekk hux vera kissirna l-feeling u. Hija oħra interessanti kif il-maġġor parti tal-kaċċaturi nassaba u marġiel. Għal xi. Veru. Naħseb xi raġuni jkun hemm jiena. Ġifieri għandna bżonn iktar nisa nassaba u iktar nisa kaċċaturi. Le. Forsi għax iktar sensittivi għal-moħrija u Tajjeb, proset. Ħadd biex id-diskussjoni Antonio Mikallef, l-ninsa jismek, tajjeb, Antonio Mikallef u Nikolas Briffa. Barbara, ekkallew Briffa, l-ismijiet totalment hopeless. Barbara, mela, Nikolas Barbara u Antonio Mikallef. Grazzi tal-li ġejtu, u nispera minn dal-programm li jaraħ joħroġ xaġa ta' ġit, forsi il-nexxiri xiftit nressa il-pont iktar viċin bejnkom u bejn dawk in-nassaba ġenwini li jixtiequ b'xi mod jibdew jirringjaw. Ma nafx, forsi, min jaf. U ma nafx, ġifieri nirrawguralkom, ġifieri anke bħala NGO nammira l-NGOs nammira ħafna li intom tiġġieldu kontra dal-kurrent u l-NGO oħra ġifieri naħseb li b'xi mod jinnedilkom grazzi wkoll f'isem il-poplu wkoll jew nkella semmijiet jarawna. Grazzi tal-li ġejtu. Grazzi lilek.